fomos a terreno. Da sessão de seguir, fomos forte ao pé. Mela, tlaqna. Merba, għal-episodju tal-podcast fl-studio miegħi llum għandi l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrien D'Elia, li miegħu sened ħadet dwar affarijiet vari fosthom il-biografija tiegħu fil-politika, dik li tippreċedi l-politika, il-mudell preżenti ekonomiku Malti, l-ambjent Joseph Muscat, il-qasma fil-PN, l-apatija li hemm fil-PN, u ħwejjeġ vari oħrajn, insomma taħdida pjuttost wiesa u mifruxa fuq ħafna suġġetti. Qabel ma nibdew ħajr lill-sponsors tagħna li huma Maple, Jobs in Malta, grazzi lil Derek Meets, Wellbees, Kutriko, grazzi lil Ecabs, Garmin, Credit Info, Browns, kif ukoll il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb li se jkun ġewwa l-MFCC bej 23 u 27 ta' Novembru. Aħna ħnagħmlu podcast live minn hemmhekk fit-23 ta' Novembru, right? Correct, one house, correct. Ġifieri jekk inti tixtieq tkun mistieda inti għall-podcast, tiġi hemmhekk u nitħattu, ovvjament fuq ħwejjeġ kulturali, kodba u affarijiet ta' din ix-xorta. Inha qatt mara hemmhekk fit-23, imbagħad insomma segwu l-Facebook page biex tkun tafu l-ħin. Aktar minn hekk, nixtieq ukoll nirringrazzja l-spun tal din it-taħdida għax tawni ċertu għajnuna fir-riċerka għal minn ma jafhomx spuntu ma dal-grupp Żgħażagħ li għandhom preżenza mhux ħażin fuq il-pjattaformi tal-Facebook, l-Instagram, YouTube u TikTok, ma żgħandaw jaqbdu kunċetti pjuttost kumplessi u jispjegaw b'mod li jista' jifhmu kulħadd. Qabel ma nagħla, ovvjament, grazzi li s-sinsla ta' dan il-proġett li huma l-patruni patreon.com/John Mallia jekk tixtieq tingħaqad ma' din il-familja. Ara tlaqna. All right, here we go, rock and roll. D'Elia, D'Elia! Welcome, biex ngħid issew. Ħadd 5 minuti naqsa qabel ma ġejt intix. Dal-lejl se jiena għandi għala Black Belt 7 dan fl-irqat, jiena kapaċi nraqqat li l-nifsi f-60 sekonda kapaċi. Imma dal-lejl kelli ħafna ħolm eżistenzjali jostija. Spera li mandu xaqsam xej ma. Le, le, mux ma l-poddata, le, le, le. Ma dak laħnam l-lum u najdu l-lum. Le, t-tiflati għaj ma raqdi ċiddar, dejt nimmesja, jisni l-iblaħ. Mbaddejt naħseb ħafna dilemmi tipo kemmu etiku li ġibti t-tifla fid-dinja u mux edha u għekdejja bħalissa. Fil-ħolm, eh? Kemm għandha żmien? 7 ħadala. Għadha żgħira wisq biex jibda l-proċess li huwa naturali li nerħu għax iridu jissostituna. Inti għaddejt minna ħafna drabi. Għaddejt, għaddej u nibqa' għaddej. Smajt li tibqa' għaddej għax għamiltieħor fil-fatt. L-eldest basikament mara mhux tifla x'inhu. Kemm. Ovvjament żgħir s'issa 10 snin. Ovvjament il-kontroll totali huwa f'idejh. F'ma sens il-kontroll totali f'idej. Għandu l-abilità li jkun fejn jkun jħossib il-sitwazzjoni tkun infukata u ċċentrata. Madwaru, għallim bat ukoll jista' jiddetta l-ħutu. Għandu karizma. Għandu. Wiret minn misieru. Naħseb jaf jużaha ħafna ħjar minni. Interessanti. Prodigio. Kif jużaha ħjar minni? Għal fejn taħseb li prodigio? Għan il-ħagġa żgħira malajk. Għadni kif sifirtom. U da, f'dal park, insomma, garda. Ikun hemm, insomma, tavlun, mbagħad il-bottijiet. Tix il-biljetti, titfa l-bottijiet biex terbaħ pupu. U per eżempju, 10 euros, tiħu tant lobiet, insomma. U da kien hemm tnejn, Zajru u uħta, eżat tawarħ. U mal-ewel trajz, ma ta' speċaw daw il-biljetti, daw mar nexxilhomx. Inta taħsibhom sempliċi tlet bottijiet hemm, ma jaqgħux mill-ewwel. U da ħares lejja speċi għalli. Għalli, I'm sorry, da' għatlu ġara. Għalli, we wasted your money. Sekonda għaddiet. Not to worry. Another 10 euro, dad. And we'll have another go. Ġama, mlewel, jabbat il-situazzjoni, uħada fideħ, u jara kif jgħamil biex insomma. Jużuffru ixi minna. Li interessani, jemmek huwa il-respons emotiv tiegħek, kif għalek, I'm sorry, dad. Naħseb inti ħassejt.
I madonna kemmu ħelu empatiku da t-tifel li xlaq tijena. Imma bil-maluba, xinti ikollok tendenza illi you protect the weaknesses in children. U allura speċi taf kif mandekx għalfej. Bil-maqlub meta tara li kollok mill-uliet jew uliet li huma aktar fuq tagħhom dak tipprova trażżan. Mela fin-natura tal-bniedem illi meta tara li jkun hemm id-debolezz, il-weaknesses, eċetera, inti minnu fih ikollok il-protective instinct tiegħek ta' missier illi tipproteġi, ovvjament. Għax tħoss iktar milli taħseb li għan totalment naturali u instintiva. U meta tara li speċi wisfu tagħhom jew qalbin jew ħaġa oħra, mingħajr ma trid, aħna nuża l-kelma tid-dixxiplina. Naħseb tipprova b'xi mod tistreamlinja iktar milli xejn. Tigwida. Ma naħseb meta taqbad is-suġġett tat-tfal tantu xi ħaġa vasta. Fejn xi minn daqqiet anke l-emozzjonijiet jirbħu fuq il-loġika, fuq l-intelligenza, fuq il-raġuni għax. Il-parti tagħna illi forsi. Li ma tispjegaħiex, ġifieri jiena kont vera sorpriż. Biex qabel ma kelli t-tfal tiegħi kont nisma' ħafna nies jgħidu dawn l-affarijiet li s-sulti tara fuq dawn l-istikers għall-Facebook biex ta' l-tfal huma kollox, biex dawn l-platitudni li jiena konna ngħid lilla x'eżaġerazzjoni kemm għandhom xejn fajjithom dan nies madonna, biex ma jagħmlux podcast. Allura mbagħad meta ġrat li meta kelli t-tifla u kif taqbad biologikament timbidel inti, timmorfja, issir annimal kompletament differenti. Il-proċess huwa ftit iktar bil-mod. L-om issirhom qabel it-twelid. Għax xi relazzjoni hija anatomically and biologically inherent. Ekku. Mentri l-missier bil-mod il-mod irid jiżviluppa r-relazzjoni. U ovvjament għandha x'taqsam mas-sensazzjonijiet fiżiċi, l-smieħ, il-ħoss, imbagħad matwelit, imbagħad eventwalment the sensory, the touch. Imma ovvjament l-ommijiet ikollhom diġà relazzjoni mal-uliet. Minn qabel. U dak il-perjodu naħseb huwa fundamentali għajdu l-ewwel 4 snin huma fundamentali fejn jiġi ffurmat il-karattru li mbagħad jibqa' miegħek. U ma jinbidilx sakemm ma jkunx hemm xi events traumatiċi li tant huma kbar li saħan setra' jbidlu dik il-formazzjoni li l-esperjenzi ta' tfal jiffurmawhom f'dawk l-ewwel 4 snin. Sfortunatament fil-ħajja tal-bniedem, inti mingħajr ma trid meta jibda jkollok it-tfal tibda taħdem iktar. Biex tipprovdi, tipprovajd. Again, instinctively inti tġib l-ikel, tipprovdi għal-uliedek. U allura anke physically sigħat, jekk inti għandek job taħdem extra, part-time or overtime or whatever, jekk inti self-employed, iktar biex tipprova taqla iktar ħalli tipprovdi aħjar għal-uliedek. Imma tkun qed naqqas il-ħin il-kuntatt fiżiku li partikolarment l-ewwel 4 snin huwa fundamentali imbagħad jibqa' importantissimu. Mbagħad jidħol mhux biss il-formazzjoni tal-karattru imma t-trubbija dik li mbagħad huma l-esperjenzi tal-ħajja tat-tfal tal-ġenituri tal-familja li huma porzjon fundamentali. Somma, insomma, x'taħseb li fil-verità x'inti qed tgħidlek li inti bħala missier kellek tagħmel żewġ konsiderazzjoni, speċi l-konsiderazzjoni li tipprovdi b'mod materjali u l-konsiderazzjoni li tkun ta' tkun preżenti b'mod emotiv, b'mod li it-tfal jafuh il-missierhom. Mhux kulħadd l-istess, iċ-ċirkostanzi tal-istess familja u ġenituri jinbidlu. Jinbidlu minħabba x-xogħol, jinbidlu bin-numru ta' tfal, jinbidlu jekk ikun hemm tibdil fil- komponent tal-familja, fuq l-istruttura tal-familja. U dejjem hija battalja għalfejn. Anka under all the best circumstances, familja tradizzjonali mingħajr problemi, lata mart, lata finanzi, lata xej. Idealment taħdem kemm għandek bżonn, work-life balance tal-ġen. Xorta l-proċess mitwelit hu illi inti ħadd trabbi l-iktar ħaġa għażiż għalik biex fil-moment titilqu. Jiġifieri tibda relazzjoni, tkabbara, more intense, more intimate, more togetherness,
imma mbagħad l-apiċċa tagħha li jitilqu. Jiġifieri bil-maqlub tan-namur. Li inti tintama xi ħadd u tibda bil-moto tqattik tarħin li l-apiċċa hu li idealment insomma li tħejjhom għad-dinja. Biex tibqa' flimkien. Bil-maqlub it-tfal titħejjhom biex imbagħad jitilqu. U l-ħolma tiegħi fuq kienet, jiġifieri. Dal-mument li t-tifla ħa titla' u spiex ta' jekk jien jiniex preparat għaliha u kif se nipprepara ruħi għaliha, ma nafx għax hija eżatt bħal l-imħabba li inti kollok għallu lidek mhijiex xi ħaġa li qatt tkun esperjenzajt f'ħajtek u qishekk inti iktar din l-imħabba tisfurzak biex tinvesti dejjem iktar fihom u tinvesti iktar emozzjonijiet fihom imma bit-tir li eventwalment da ħajkollhom l-età u l-fakultajiet biex jitilqu. You're setting yourself up for a lot of pain. U parte minn dak il-proċessu, dak il-parte fejn jibdew jirrebellaw kontra l-ġenituri. Parte mill-proċess ta' gaining their own independence and autonomy u li naf meta jkollhom 13-14 kulħadd età differenti, ma jkollux irdibgħu jħorġu ma' missieru. Allora jibda l-proċessu tintaħallix u ħaġa oħra, r-rebellionijiet insomma ta' żożija mhux ta' tfulija, jiġifieri minn dipendenza assoluta għal dipendenza materjali fiżika għall-indipendenza. Jiġri proċess. U parti minn dik ir-rebellioni taż-żaza, għax għandi il-boj issa għandu 14. Qalb tad-deb jiġifieri da pereżempju ngħidulu isma' mur rana għandna jgħidli ġa mort. Biex jagħmel il-proġett u jaqbad, pereżempju aħna nqogħdu taslima, jaqbad l-iskuter, iskuter sar ħamrun, imur ħdejhom, min jeddu hekk stija vera. Sabiħa, sabiħa. Naddu raħmen. U ja sabiħa illi mbagħad ikollok proċess ukoll fejn it-tfal ikollhom relazzjoni x'min daqqiet partikolarment f'ċerti fażijiet ta' ħajjithom ħanuża l-aġġettivi li ovvjament huma kważi aħjar man-nannied. Issa jew għax ikun dawk kunu jistgħu fiżduhom iktar mingħajr imbagħad id-dixxiplina. Jew għax parti mir-rebelazzjoni, the rebel part, xorta jridu, is-support ta' xi ħadd ma jkunx ta' ġenitur kodha. Sabiħa. Mela, ħanajlek. Iktar dwar dan naħseb fil-break. Jena qbdu naqra, jiena xtaqt it-taħdita tagħna naqsmu f'moħħi naqsamha fi tliet biġġiet, mela l-ewwel parti tkun spiex ta' il-pjuttost biografika fil-kuntest politiku spiex ta' minn dak li meta date, forsi mhux neċessarjament sal-lum, imma mbagħad ukoll nixtieq noħu naqra l-opinjoni tiegħek dwar il-qagħda politika in ġenerali b'mod naqra aktar wiesa. U mbagħad fl-aħħar nixtieq nitħallet ħafna fuq il-vitals li hija sitwazzjoni li nħoss li hija pertinenti ħafna, partikolarment fil-kuntest ta' riċessjoni fejn dal-partit dal-pajjiż għandu bżonn il-flus u r-resorsi u milli nista' nifhem qed narmuhom. Mhux milli tista' tifhem? Qed nifhem tajjeb u qed tifhem sew ħafna. Mela, tlaqna minnaw, mela fit-2017 il-PN jaqla tieni damdiema storika elettorali. U inti tħares lejda l-partit ta' tijiet, għal-nalda u għamur meċi spieċna. Tista' spiega li spieċna il-ħsibijiet li kienu għaddejn minn moħħedrin derja bejn din telfa storika sal-punt li għal-ġejt isma jħan kandida ruħi. Mela, il-proċess li għed t-deskrivi inti jiena mela ma dawn, dak ma sarx, ma kienx hemm ċojs qatt ġo moħħi, jekk ma daw jibgħu l-oħra. Imma li ħadd mexxi. Jiġifieri ċ-choice kienet jien irrid f'ħajti jew minn dejjem rid li nkun fil-politika bħala direzzjoni the chosen path. Le, dejjem kienet interessan il-politika, dejjem ipparteċipajt b'xi mod jew ieħor. Minn qed żgħira, l-esperjenzi tal-ħajja f'pajjiż daqshekk żgħir li kellu l-intensitajiet tiegħu tal-politika tas-70s, 80s, eċetera. Literalment issawrek anke bħala persuna sakemm ma tkunx persuna li vera titnejjek minn kollox u ma tagħtikas xejn. Mingħajr ma trid tkun qed tiġi format minn dak li huma ċirkostanzi politiċi. U kieku ma kienetx it-tieni telfa daqshekk kbira, ma naħsibx li kienet tinteressani f'dak il-livell li literalment you give up your life or your lifestyle.
għandu man kunx estrem, biex tiprofa ta' għamel. L-impossibli jew diffiċli ħafna. Kelli okkażjonijiet jew kont mistieden biex nipparteċipa b'mod attiv. Mod attiv bħala deputat fil-politika qabel it-2013. Malkemm kelli interess, ma tantx ħassejt il-ħtieġa jew l-obbligu għax der li illi tajjeb kemm miexi il-pajjiż. Meta tgħid tajjeb mhux perfett. Tajjeb bil-ħażin, beda, ma tajjeb. Fi 2013 kien hemm telfa li għalkemm kienet elettoralment kbira, mhux se ngħid numerikament kienet predicted, imma kulħadd kienet jistennija. Wara tant żmien, 25 years neħħa dawk l-18 months. Hekk kien storikament qisu ħajġi kronoloġikli. Illi dejjaq lili u naħseb ħafna oħrajn. Għall-inqas ħafna oħrajn li konna fien illi bejn it-13 u mbagħad u s-17 fejn naħseb kien hemm u ma ngħidux b'mod politiku da. Illum iktar kuntent ngħidu li m'iniex qed immexxi il-partit jew m'iniex il-kap ta' l-oppożizzjoni għax arġajt lura speċiet fil-private practice, eċetera, u naf li dak li qed ngħid mhux għax inkollu tisma' l-echo chamber ta' partit imma arġajt mort lura fil- soċjetà in ġenerali u hekk hi s-sensazzjoni. Naħseb the unprecedented corruption illi kien hemm f'pajjiżna bejn it-13 u 17 was literally abyss. U ma ħsibx jien ħafna oħrajn illi ħajrba l-Partit Nazzjonalista, ma qatt ma b'sart illi ħajitlef biktar. Anka minkejja da kollu. U konna nitkellmu ħbieb klienti tiegħi li klienti ħbieb u fil-ċrieki li kont nifrekwenta, we have to do something. Għalfej taħseb li xorta minkejja daw id-nubiet kollha din il-korruzzjoni kollha dan is-ser kollu xorta speċa fit-2020 kulħadd kien jaħseb jiġri. Ma naħsibx illi kien hemm oġġett wieħed illi wassal għal dik, u għan naħseb kien qed hemm traction tu. Attraction tal-ewwel rebħa li baqgħet tiġi reinforced jew msaħħa għat tieni waħda. Ma kienx hemm għada finanzjarja li kienet ħażina. Anzi, naħseb pjuttost in-nies kienu jħossu li mixin lej orizzonti. Issa jekk dik imbagħad il-qagħda finanzjarja kienet dik li il-prezz tagħha qed inħallsuh illum u baqgħalna x'inħallsuh, dak kienar, ma kienet ċek il-vizibilità. Inti jekk taħseb ġifri is-somma li tagħmel inti li dak iż-żmien il-fatt li konna tinħossu li Malta issa ġejja rebbija finanzjarja ġdida, Muscat kellu ħafna din il-massima li jinħa nagħmel kulħadd senior żgħir. U speċa kien hemm ħafna nies li emnuha kun niltaqa' ma' ħafna nies. U kien hemm min verament sar senior żgħir. Ġifieri inti taħseb li b'xi mod dak iċ-ċekk qed naqtaw illum dak il-kont. Mhux illum qed naħseb hekk. Mill-ewwel taħdidiet jew speeches tiegħi pubbliċi kont ngħid hekk. Ejja nippjaraw fit-tul, ma nafx tiftakarx imma a constant sort of phraseology li kont nuża, il-gvern mhux qed jippjana fit-tul. Kont ngħid kontinwament illi l-għażla ta' tkabbir tal-ekonomija permezz ta' għażla ta' tkattir tal-popolazzjoni fl-iktar pajjiż densely populated fl-Ewropa mhux fid-dinja, bl-ebda raġuni ma jagħmel sens. Numri ftit numri. Finland 19 people per square kilometer. 19. L-Olanda it-tieni l-iktar densely populated 400 u xi ħaġa. Malta 1400. Get the drift, mhux hekk? Yes. Inġifieri fl-iktar pajjiż fejn qed nipprovaw inqiegħdu koxxa ma' koxxa din il-popolazzjoni kollha, f'għaxar snin il-gvern bażla, not by natural migration, jew għax kulħadd bħali fettillu jibda jagħmel ħafna tfal. Importa 100,000 persuna. 100,000! Klajt Karwana kien joqgħod jiftaħ rejt, 10,000 fis-sena mhux biżejjed. Kien? Dak iż-żmien kien tal-jobs plus. Tal-jobs plus, yes.
Illum issa ċurilu ammetta rara daw lissa u qed jgħid isnem. Wasn't a good idea. Ma kif jista' jkun? Kif jista' jkun meta inti għandek l-ikbar problema li huwa territorju l-art li m'għandekx illi biex tikkreja l-ġid iżid il-GDP ikollok l-ista bene iktar tikkrejah permezz tal-konsumizmu billi ġġib balla iktar nies. Doesn't make sense. X'i problemi tara fil-żieda volontarja tal-popolazzjoni, fis-sens jiena mmur lejn il-Ħamrun, jiena mmur lejn il-Marsa, jiena mmur lejn Buġibba, jiena mmur lejn San Pawl il-Baħar u nara li hemm problemi kbar ta' infrastruttura. Ma mhux hemmhekk biss, ejja semmilek x'imkien ieħor. Taslima. Taslima maxxat is-sistema kollha ta' komunikattiva taħt l-art komunikazzjoni ta' dranaġġ, servizzi, eċetera, li jekk inti kellek Franz sħiħ kemm ittikajnejk. Sew hemm magħmula għal djar b'żewġ solari u issa fuq kull dar ta' żewġ solari hemm xi 16, 18, 24 flat. Dik problema li hija. Minn fejn għaddi? Ilha ġejja. Jekk il-kanti. Nara daqshekk marbuta mal-immigrazzjoni ta' maż-żieda tal-popolazzjoni. Mhux immigrazzjoni, żieda tal-popolazzjoni. Eħma n-nies li qed nimpurtaw mhux qed imorru joqogħdu ta' Werroad. Le. Jiena iktar li tinkwitani il-problemi. Ma kontx qed nirreferi għal dik il-problema, dik hija problema oħra. Hemm bil-problema numerika tal-kwantità tan-nies. Ux qegħdin iż-żejtun Marsa xlok. Ġifieri fuq livell iktar elementali qed tgħid l-infrastruttur. Il-mudell ekonomiku. Mela. Mhux x'imkien ma jħolb moħħija. Jekk aħna kellna 450,000 ruħ. Illum għandna 550,000 ruħ sewwa, 100,000. Bnejna skejjel għal 100,000 popolazzjoni iktar. Fejno? Musa ngħidlek għalissa x'għad li ħassaqsini wara. Bnejniex sptarijiet għal 100,000 iktar? Dik is-sambat nitkellmu. Ma l-infrastruttura bażika s-servizzi l-ilma daw l-drenaġġ ma bnejnihomx għal tant nies iktar. Per eżempju, minn barra dawk trid iżżid ukoll inti l-mudell ekonomiku li kellu x'għasha ma' dak li huwa turizmu. Mela aħna kellna l-ewwel it-target ta' miljun. Miljun ħanieħ. U nofs tnejn tlieta. Iktar turisti imma ta' kwalità inferjuri. Mela jekk inti tagħmel somma matematika sempliċi. X'tippreferi? Ikollok 3 miljun turist. Għandek in-numru sempliċi ħalli jifhmna kulħadd sewwa. U jħallilek 10 euro kull wieħed. Mela 30 miljun fis-sena. Jew ikollok miljun illi ħallilek 100 fis-sena. 100 miljun. Għamillek impatt fuq l-infrastruttura. Inqas? Ħammeġ. Inqas ikkonsma. Inqas imma il-value added, il-valur miżju ta' dak li ħalla warajh, wara il-miġja jew il-btala tiegħu l-vista f'Malta, kienet tliet darbiet iktar. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Għalfej taħseb li għażilna li immorru għal da, mela, badna pjuttost żewġ truf, imma t-interessani. Ħanal u l-ewwel argument. Il-modell ekonomiku mażul tal-Labor illi nżidu l-attività ekonomika billi nżidu l-popolazzjoni. Ma taħdimx. Ma taħdimx in-ġenerali. Ma taħdimx partikolarment fi gżira, żgħira bħal tagħna illi aħna għandna dik it-tip ta' densely populated geographic area. Issa, x'kienet l-alternattiva x'inbidel ngħidu mhux sew, mhux tajjeb, minn fejn iġġeneraw biżejġi tħalli kulħadd qed jgħix ħajja tajba aħjar jew saħan sitra senior żgħir. Aħna konna għal snin qed niżviluppaw mhux biss it-turiżmu illi minn żmien is-sittinijiet u sabgħinijiet beda ikun a mainstay jew stronghold tal-ekonomija proporzjon ta' 20% bejn wieħed ta' GDP imma s-settur ta' servizzi. Illi ejja ngħidu għandna dan il-post u għandek 100 metru kwadru. Fil-100 metru kwadru jekk jien ħanipprova nagħmel makkinarju enormi biex niproduċi xi prodott li ħanbijaw bl-irħis, ftit ħanaqla minn dal-100 metru kwadru jekk jiena ħajkolli 5, 6, 20
software terminal li qed nipproduċi servizzi, attività ekonomika li għandha x'taqsam mal-moħħ, mal-knowledge, mal-abilità li nikkreaw, mbagħad dik ħambiħħa ħafna iktar. Mela kieku aħna bqajna nikkonċentraw fuq servizzi insurance, farmaceutica, shipping, aviation, reinsurance. Ta' kollu li għandu x'taqsam mal-produzzjoni mhux tal-oġġetti, mhux tal-bini, mhux ta' xi ħaġa li għadha millek impatt kbir fuq l-infrastruttura, dik kienet tikkrea iktar ġid. Baħt tikreja, ma kienet tikreja ħafna ektar, minar impad daqsek dramatiku, fuq din għara għrejda. Issa, ovvjament, fġi punt, saret deċizjoni, bitmur kontra dal-li għattejt inti, saret deċizjoni li ħammorru għal-ekonomija, li, per eżempju, jekk niġu għat-turizmu, ħanġibu turisti li ma jifilħux ħafna, ma ħanġibu volum ikbar. Ħanżidu il-volum tal-popolazzjoni, ħalli kun hawn iktar konsum u speċjali kun hawn iktar flus fl-idej, just by virtue of volume. Right? Kien hemm tir partikolari ta' dikjarat. Kien hemm? Tir partikolari dikjarat. Meta nieħu il-million person fil-leġislatura wara 17. Il-gvern rrit li jilħaq il-target ta' miljon popolazzjoni. Min għala di? Joseph Muscat. Ok. Ma konċ lafdu għara. Wahda mill-affarijiet, per eżempju, wahda mill-affarijiet. Għax inkella ma jemilx sens ekonomiku li tagħmel sistema ta' metro. Inkella ma jemilx sens ekonomiku li kollok it-tani l-bej Malta għawdex. Inkella dawk il-modell li kollha li għandhom x'jaqsmu ma' benchmark illi għandek bżonn minimum. Society mass ma kienx ikun jagħmel sens. Għandek raġun. Għandek ma nafx eżatt, ma t-titlu jistqal Prime Minister Colin, Metro only possible if population grows or taxes increase. Għadel, għalek, duru waħda l-artiklu, ċekkja jekk hemmx dan il-miljun. Ma nafx intix familjari ma Singapore. Inti Singapore għandhom terġa' il-popolazzjoni tagħhom hija jidher li xi 5 miljuni. U l-art tagħhom hija id-doppju tagħna. Ġifieri daw għandhom jgħidu bejtu għaxar darbiet iktar volum. Però il-land mass. They are more densely populated than us. Yes. Far more densely populated. Yes. And they're quite a success story. Sewwa. E nagħmlu differenza waħda żgħira. L-infrastruttura, s-serjetà u l-intelligenza. U dittatorjat. A benevolent dictatorship. Ġek. Tarmiċu għingam ma l-art Malta? Sfortunatament iva. Emmek għas tista t-importax. Emmek ma tistax t-importa ċuina. Jara jena kelle ħbib li u għadu. Għal-eżempju, like, ħalli t-tifem l-estremita ta' disciplina ta' strutt karozzi. Eħle, eżatt. Il-number plate ta' karozza. Tiswilek xie 25,000. Għumbat meta jifet li l-om jgħajdu mela. Minada, dak li speċaw jib numbers jew bil-kuluri jew whatever. Ma tistax t-za. Minkejja dan, jina għandih bib jgħu għadu għem. U kontenti. Fis-sens li s-sistema taħdem. Singapore is one of the success stories. Ironikament. Ma nafx tistax tfittex bl-istess mod li tfittex l-oħra. Jingħad illi daw ħadmu fuq model fuq pariri ta' Don Mintoff. Back in the 60s. Min qala di? Mhux ma' għal kuxkiri, jew? Ġew għal xi konsulenza u kien nataw pari hekk jingħad. Storikament. Il-leġenda tajt. L-impaj, sorry. Singapore. Essa forsi kena mil-ħol mitta dittatorjat. Mbad kif jahdem. Peċna, fl-istoria hemm dittatorjat li kienu benevolenti u ħadmu, per eżempju, dittatorjat li vera ġob, mux vera ġob. Ma storja li vera ġob ta' dittatorjat, dak il-Jugoslava, u x'kien Tito. Tito, da, jien kont il-tajt ma xaħat li kien il-kameramen tiegħu. Da kien iktar moħħu għanna biex xixxara kellu dal jgħot famus, kien jgħot iġib il-nis ta' barra, biex ta' il-Prim Ministru tal-Eġittu. But the people loved him, għaxu kien vera jitfa l-nis. Sabiħaj li l-lin xkien hemm ukoll difetti kemm dritt. Li meta mbagħad spiċċaw il-qasma tal-ex-Jugoslavja kreat ħruxijiet u ġenoċidi storiċi, unfortunately. Just kelma zera fuq dittatorjati, inti għandek dak li huwa dittatorjat ċar, ovvju, evidenti. Għandek dittatorjati illi jiġu kreati għax għalkemm hemm sistema demokratika viżibbli
Tant ikun hemm lobbying b'saħħtu u direzzjonijiet li kunu qed jimmanipulaw l-elettorat. Li b'xi mod jew ieħor għalkemm mhux dittatorjat akademikament recognized skont kif nifhmuha aħna u nistudjaw. Kun de facto dittatorjat. Which is a sad thing in modern economy. Għallim pseudo-demokratijiet tajt f'dan il-każ. L-India, l-ikbar demokrazija fid-dinja, meta għandek millions caught in a caste system illi ma jistgħux joħorġu minnha, per eżempju. Kif jiġifieri l-India by numbers is the largest democracy in the world. L-elezzjonijiet, insomma, partiti, ħaġa waħra ġiet. Inti għandek l-ikbar ċank tal-proprjetà. Di anklinu li daw il-kast taħħom ma jistgħux joħorġu minnu, sa tkunx bravu, intelligenti, kapaċi, ma hemm. Hemm twilit u hemm titmut. Dal-aħħar kelli ħabib li mar l-Indja, Dylan, nsellu minnaw, li huwa Patreon tagħna. U il-mod li dik spiex ta' li dik il-logħba jalabuha. Le mhux jiġġustifikaw li inti jekk inti tkun imwieled f'kast li tiżvantaġġak li tagħmel inti tmur tgħix ġo nafra tmur Mumbai u tikdeb. U toħlo identità ġdida. Daw, I mean, parte bil-Commonwealth għandhom tradizzjoni u storja tremenda ċivilizzazzjoni tal-bliħ, abbiltajiet sanka tekniċi. Kull fejn morru jirnexxu, ftit tisma' meta jiffurmaw anka l-komunitajiet tagħhom mad-dinja kollha mhux nisli għalaw l-inkwiet, ma mbagħad ikun hemm dibattijiet uħrixijiet li ftit nisimgħu dwarhom. Mela, ħanajlek, ejn reġa waħda it-taħdid allura għal-bidu tal-intrapriża politika tiegħek. Mela, inti iddeċidejt li se titfa' ismek fil-kappell għax ħassejt li l-affarijiet qatt ma kienu daqshekk ħżiena. Bħala pajjiż kont tħoss li jiġifieri inti f'dak il-mument. Kien hemm il-ħtieġa li l-Partit Nazzjonalista joffri sfida serji sema ħalli jkun ta' sfida. Ta' vera il-Partit Laburista. U għalfej ħassejt li inti dak il-bniedem? Wan ma konċ qed nara viżibbli biex ħadd ieħor. Ftakar illi kien hemm il-kap ta' qabli Dr. Simon Buzet li minnaw insellimlu wkoll bil-tim kollu tmexxija kollha li kienu reżenjaw. U nfetħet għall-ewwel darba. Għax qabel ma ngħidlek why me, why also then minn barra dak iċ-ċirkustanzi l-ewwel darba li kien hemm miftuħ beraħ li kien hemm kontest f'partit Malti illi l-elettorat li ħajvvota mhumiex il-kunsillira biss imma t-tesserati kollha. Illi kienet xi ħaġa kbira li l-Partit Nazzjonalista għamel illi minflok ikun hemm dak iż-żmien 1200 minn għalija kienu insomma llum din xi 1400. Kunsillira li minflok ikunu dawk li dejjem partit biss, il-partit biss, eċetera, u dejjem speċi a pool of people. Taf kif illi qed jivvotaw huma, fetħuha illi jivvotaw il fuq minn 20,000 tesserat. Allura għandek għażla li ġejja iktar verament minn ripini. So, u dik kienet xi ħaġa li rajt bħala xi ħaġa sabiħa invitanti. Li joġbitni. Li kienet demokratikament iktar aċċessibli, kienet ċaġa li. Yes, li let tappellalek. Għaxan, partikolarment għax jina kon ġej minn barra, ma konċ diġat nimmi li ta' mot minn ġewwa tal-partit, u allura jek inti għandek daw l-1200 ruħ illi dawk li diġa kienu jimmilitaw, speċi iktar kellhom rubija lehom, kienu jafhom, eċetera. Diffiċli biex. Xaħat minn barra jitlak iku ħajvotaw dawk biss, mentri la nfetħet iktar għandek opportunità. U kien proċess illi titkellem tara x'appoġġ għandek, eċetera, u bdejt insib ħafna appoġġ. U allura għajtuk li trid plunge ta' kull ma kien hemm weeks biex tiddeċiedi u couple of months ta' kampanja elettorali għax dak l-elezzjoni f'Ġun. F'Settembru. Kien hemm riżultat tal-elezzjoni, jiġifieri bejn Ġunju Settembru tiddeċiedi, tagħmel insomma tiġbor tim, tagħmel il-kampanja, eċetera, u mbagħad kien hemm l-elezzjoni. Many people ask me, how did you change your life around? You see, I wasn't always here. My good friend, Jobs in Malta.
has made it easy to search for, apply, and ultimately, land this job. Look no further. Interessanti li speċjalment bdejt interaġixxi ma l-partitari, ma t-tesserati, ma naħseb ma l-kunsiljera wkoll immaġna. Ovvjament inti bdejt induna li l-PN mhuwiex partit monolitiku, anzi għandek uħut li huma tipo jien nara l-PN bħala vera estremitajiet ideoloġiċi, inti għandek minn Edwin li huwa konservativ. Ħafna, mbagħad għandek il-lema li hija speċjal antitesi tal-konservattiviżmu hija tassejla woke. U għandek daw l-isfumaturi idiosinkratiċi kollha. Biex na inti ma' min kont taħseb li l-iktar se tirnexxi, min kien jidentifika miegħek? Dik kienet waħda mill-ewwel mistoqsijiet li kien saqsieni. Nsejt minn kien hemm ġurnalistu kien saqsini din, waħda minn tal-bidu, għaskelli ċans naħseb biex nwiġġib xi ħaġa politika, insomma. U kont wiġġibt bej wieħed u ieħor qed nipprova niftakar. Għax kienet right, center, left, x'għadek. Politics where people are always in the center. Understanding you're never always right, and ensuring that nobody's left behind. Lapt ftit bil-kliem kont dakinhar. Però ma nemmenx il-politika, partikolarment illum il-ġurnata ta' l-izmi, il-soċjalizmu, il-kapitalizmu, il-tradizjonalizmu, il-liberalizmu, fil-realtà deċiżjonijiet li jieħdu l-politika. Jieħdu li biex nisaqlek għal-mike. L-qoddim l-għoddim. Le, iktar lejk, għandaw r-sekonda. Fil-realtà, John, il-politika. Baxxu l-għarri ta' maħx kultanti għajja. Met inti tiġi biex tagħmel deċiżjoni, x'tkun qed tiddeċidi? L-ewwel bdejt billi semmejt li fuq il-popolazzjoni, il-modell ekonomiku. Meta kont qed nitkellmu? Għal sekonda waħda, l-minuta waħda. Ġik ġo moħħok u tajt isma' jiena naħseb li dal-mudell aħjar għax jiena iktar ċentru, iktar lemin, iktar ġo. Le? Intelligentement. Mod loġiku. X'inhu l-aħjar mudell ekonomiku għall-pajjiżna? Mod adopera. Semmili, il-setturi kolla għet wara liħor, sew, mela. Ejni bdew bl-edukazzjoni. Fl-edukazzjoni, tkunx tradizjonalist jew liberal. Fl-edukazzjoni, jekk aħna nipprovaw nalmu u l-priorità tkun mhux li l-itfal tagħna intuhom ħafna informazzjoni, lilhom jistgħu jsibuha kullum kien, imma l-inġelhom ikunu ċittadini li jaħsbu li jikkrejaw, li jaċċettaw li eventwalment. X'kunu sinjuri, jew sibu ġob tajjeb, imma li jkunu kontenti, li jkunu ferħanin, li jkunu altruisti. Xorta fil-kuntest. Flima defizzjoni ta' dawta. Fil-kuntest ta' jiena qbel miegħek speċi jiena jurtani min speċi jipperpetwa l-ideoloġija sempliċement biex jeħel ma l-ideoloġija u jeżistu dawn is-sistema. And I don't think pigeon holing is good for anyone. Però jiena naħseb li xorta l-ideoloġija jiena nara bħala għodda. Ġifiri, jiena najt, per eżempju, jekk ħanet ħattu fu jiena fil-welfare state. Najt, għorret, ix-xallugin x'qal. Għorret, iċ-ċentristi x'qal. U isak speċta daw u ma scale taħsib li ovvjament hemm ħafna tradizzjonalment minnhom. Għani ħodi mela tal-welfare state. Mela, tradizzjonalment. Illum il-Partit Soċjalista fil-Gvern Nablu. Inġviri, ettajt li fl-axħar 10 snin dak il-partit li għad fil-gvern b'ximot tista sejjaħ lu soċjalist. B'ximot, b'xi tiġbit tal-immaġinazzjoni. Open for business, kulħadd trid isir sinjur żgħir, u jiġri l-konsumerizmu. Id-dipartejna totalment mill-partit. Però l-welfare state kibru speċa ħafna mit-taħdidiet li jkolli jinmanis li huma speċa fil-Labor u speċa jiddefendu l-idea tax-xelluk jgħidu lek hija ma speċa żidna l-pensjonijiet rajna li kien hemm. U hemm il-Partit Nazzjonista li b'xi mod qed jgħid li l-pensjonijiet m'għandhomx iżdiedu għandhom jonsu? Le, meta jgħidu li dawk huma speċa evidenza il-fatti tax-xelluk. Il-fatti. Mhux vera, il-fatti x'inhu? Mhux vera li qed jgħidu. Li jżidu l-pensjonijiet? Mhux vera li hemm xi differenza biex ellu kelemin f'dawk li huma t-twemmin tal-partiti illum. U ħansemmilek l-qosma kollha, tajjeb. Mediċina, saħħa, għaw xi partit jekk soċjalist jew lemin jew xellugi jew ċentristi li qed jgħid m'għandniex ikollna aċċess għall-mediċina b'xejn.
Jekaw partit illi mu xellug illi mu ix soċalist u għadak il-partit illi l-miljoni flok għetti jom l-nies l-pazient għetti jom il-biznes ma barranin il-ħalli l-nek jisarawna mxek ma trix tkun xellugi jew soċalist biex tiġik moħħogdi fl-edukazzjoni għaw xaħat illi għet jajt illi l-edukazzjoni mandiġ tibqa bxej ma leġiġ prinċipi u ma daw illi għet jamlu differenza bej xellug bej l-emin bej ċentristi eccetera. U naħseb illa ħafna drabi nipprova nistaħbew, nsemmejt l-eżempju, għallu kollan kon semmejt għamlok. U semmejt l-ħabib tijajed, willi minna, nsellimlu tradizjonali, konservativ. Ma tajtlu valuri mbaħt taħajja. Let's go for something a little bit more difficult. Can we talk about education for a second? Education, l-emin spiex ta' l-edukazzjoni ħares liha bħala servizz biex inti forsi trawa mit-tfal aktar fil-ħsib kritiku, fl-analizi, ecc. ecc. Ix-xelluk għandu tendenza li ukoll ikun jixtieq li jrawhom fit-tfal iktar idejat liberali li naċċettaw li għaw nista tip differenti fil-ħajja li għandhom orientazzjoni sessuali differenti. Ma naħsibx li dak huwa xelluk, semmaj. Dak huwa l-progressiv liberali, semmaj. Mhux ix-xellu. Eħe, ma ġeneralment ikunu fis-sens inti l-mintara jikkampanja li hom l-iktar nies li għadhom jgħidu li huma xellugin. Ejn nibdew fil-graffiti. Ix-xelluk suppost irid l-ikbar firxa ta' edukazzjoni li kulħadd sewwa. Ħalli kulħadd jiġi l-istess. Min razza nidħul għall-università. Min għala l-iskajjer privati? Min għamel il-numerus clausus? Xellok jgħu l-min? Min? Min bena fl-indipendenza biex għamel l-ewel ġebla ħajat il-regal l-Malta l-Università ta' pajizna? Min riet li jiftaħ l-iskajjer beraħ? Il-Partit Nazzjonista fl-80s? Min fetaħ l-Università mbagħad fil-1987 biex kulħadd ikollu aċċess mingħajr il-parrin biex imur l-Università? Għalfejn għamelhom daw il-Partit Nazzjonista? Għalfejn għamelhom? Għax kien jemmen fil-persuni, kien jemmen il-progress tal-pajjiż ma jiddependix li jkollok ħafna ħaddiema ma jaħdmu mal-gvern jistennew iċ-ċekk ħallu mbagħad jivvutaw lek inkellem għadhom xi ċekk. Illi kapaċi nieħdu rajna f'idejna, illi kapaċi ma nkunux kolonja nkunu indipendenza, illi kapaċi naħdmu naqalgħu nikrejaw nivvintaw. Ma nibżawx nitlu fl-Ewropa, nitlu fl-Ewropa mhux imorru nitkarbu jew nibżgħu li ħajġu jieħdulna x'għandna, imma morru nespandu u nsiru nies aħna iktar milli konna diġà. Diki itwemmin il-kredenza fl-abbilta ta' ċittadini tiegħek. Tal-individwu. Biex nara il-biċċa tax-xogħol fuq l-edukazzjoni li qed nistqarru li inti żgur li jekk tpoġġi bil-qiegħda ma' xi ħadd bħal Emma u xi ħadd bħal Edwin dispjaċini forsi li qed niżommu bħala fis-sens li ma jirrappreżentaw. Eżatt, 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 dak li ma jirrappreżentaw. Biex hemmhekk ħajibda naqra ta' kunflitti ideoloġiku. U anka per eżempju fuq l-abort, per eżempju, hemm diviżjoni fil-partit u fl-IVF. Mela jien nagħmlu definition of terms. Tlaqna. L-abort għandu jkun xi ħaġa ta' xelluk u l-emin. Le ma jgħid ngħidlek ideoloġikament. Taħseb li fil-Partit Laburista hemm iktar jew inqas nies li huma kontra l-abort. Ma nafx qed ma nagħmlu survey. Nagħmlu survey. Inti x'taħseb? Jiena naħseb li hemm iktar. Jiena naħseb il-grassroots tal-Partit Laburista u miktar tradizjonali u miktar konservativi. U ma iktar konservativi u taħseb li ma jixtiequx li jidħol. Ek naħseb iva. Meta tajt il-grassroots, minn huma grassroots tal-Partit Laburista? The normal voter. The traditional voter. The traditional voter. Imparlan, stat nejta. Jien minn. Demin, homi, minn twelidi, minn ġuvom, minn kollum kien ikunu. Li mussa jimbidlu għax il-partit kważi reliġjon, għax il-partit kważi jisma jina. Iġveri traditionally, those are people, in my mind, and from information I have, and from data that I studied. U l-interface tijaku. Right? Illi, they're very conservative. Iġveri naħseb illi mbatem politiċi, mistakum mizzawx naħatta, li kollum interest to distinguish themselves, to make some differentiation. Illi noqodu nittegħi. Ma, you think it's necessarily... Tipo daqshekk Machiavelliana, taħseb li hawn min verament. Jien qed ngħid inkun jemmen naħseb li iva. Jien qed ngħid id-dibattitu politiku serju għandu jkun fuq dak li materjalment imbagħad. Ovvjament b'direzzjoni, filosofija, politika, policies, valuri, prinċipji, livelli differenti sew waqt lajn il-fuq. Mela, semmejt li l-abort bħala waħed mill-aħħar suġġetti li semmejt. L-ewwel nies, l-abort għandu tkun xi ħaġa politika, per se jażin politika partiġjana tal-partiti, ma naħsibx. Nemmnu fil-valur tal-ħajja.
Ejwa jewle. Nemnu fid-dritt il-kontrargument illi il-mara tikkmanda ġisimha. X'hekk? Karaġel jikkmanda ġismu? Wallar tarbija le? Ġifieri qed nagħmlu ksur kostituzzjonali għax skont il-kostituzzjoni inti ma tistax tiddiskrimina fuq il-fidi, r-reliġjon, l-età. Mela persuna ta' 80 sena tista' tiddeċidi. U allura x'għadek fetu. Xi ħadd jista' jiddeċidi għalik bl-istess argument sewwa. X'għandna ngħidu pro choice ma kulħadd jinsa mbagħad ċojs tat-tarbija ma tistax. Ġun ma naħsibx li għandna nagħmlu dik it-tip ta' diskussjoni u ngħidu isma' għax dak estrem u dak estrem ieħor u da. And I don't think that should be part of politics. And I don't think that that should be politics kif nifmu aħna at all. Imma hemm setta valuri li għandhom ikunu letteralment a benchmark illi hemmhekk ma missuħx. Imma mbagħad affarijiet oħra li għall-politika ta' kif jitmexxa pajjiż. Dik il-politika li għandna nitkellmu. Il-pajjiż kif irid jitmexxa li huma l-modelli ekonomiċi li mi it-tip ta' edukazzjoni ħanatu, x'inhu mal-proġetti kapitali, x'inhu mal-proġetti li m'għandhomx isiru, meta ngħidu l-iżvilupp, illum għandek l-iżvilupp min jgħid tiżviluppa trid ħi, ma min jgħidlek l-iżvilupp ma dar kif ġibna kollhom kien. Imma ġifieri m'hemm iżvilupp li huwa tajjeb. Iġu ma nistgħux nitkellmu u naqblu illi minflok niżviluppaw u nimxu l qudiem biex nirvinaw il dal-pajjiż iddur fejn iddur krejnijiet, binjiet, haphazardness, imma krwa. Ta' estetika li ma bħala, imma maħniex kapaċi ngħidu isma. Hawnhekk idealment isiru l-fabriki, hawnhekk irid isir xi ħaġa turistika, hawnhekk irid. Mela, ma tiex kunx allok jew lemin biex tagħmilha dej. Tkun loġika. Bla dubi, bla dubi. Titkun bil-ħsieb. Però jien li qed nipprova nifhem li meta inti tħalt f'dan l-ambjent. Fej għandek partit li tradizzjonalment da qatt ma kien monolitiku, speċa inti dejjem il-Partit Nazzjonalista dejjem kien għaqda ta' nies differenti li minn hemm minnaw għax kellhom jew interessi simili jew valuri simili. They get behind the cause. Eżatt, eżatt, yes, you get where I'm going. Issa inti fil-Partit Nazzjonalista li tħalt fih inti tkellek nies li huma ideoloġikament differenti ħafna. Iġviri għandek kellek kull faċ ta' kulur tal-ispetru. Yes. Kellek nis li kellhom interessi differenti ħafna. Kellem nis li l-om ftit, kellek nis li l-om ħafna. Jilli jett nistaqsik, li meta inti marrixt u rajt dawn l-uħud kolla bid-differenzi kolla tagħhom. Lim kont taħseb li kienu il-gruppi ta' nis li inti kont se tipperswadi li jimxu warajk. Ma ora salħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjunsa biex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibgħat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Ma kienx hemm ta' dak il-proċess jew dik l-analiżi ħanajlek għalfejn l-ewwel kien hemm problema ħarajn. That they then overtook this. Prerogative to decide according to xelluk lemin liberali, konservativ, etc. Imma inti issibruħek illi. Fuq numru ta' affarijiet, qed naqbel madaw il-kohort ta' nies, ħalli fuq di. Fuq affarijiet oħra, qed naqbad madaw il-kohort ta' nies, imma mhux fuq di. Ġifieri, mela. Inti semmejt l-ewwel, u ħansemmi għax ħabib tiegħi allura komdu semmi, semmejt l-Edwin. Mela jekk ma Edwin jiena naqbel fuq ix-xuż li għandhom x'jaqsmu ma valur tal-ħajja ħaġa oħra eċetera u hemmhekk we are aligned in the way we think, it doesn't mean that then jekk qed nitkellmu fuq l-edukazzjoni, fuq l-ekonomija, fuq il-saħħa eċetera, ħanaqblu. U da, jekk inti tagħti każ l-individwu eċetera, mhux kulħadd jaqbel ma' kulħadd, jien hu probabbilment naf nagħmlu satajn tliet sigħat darba sigħat nitkellmu. Minnu fih forsi nirrealizzaw li fuq diżgur musa naqblu. Ent kaċċaturi inkontra l-kaċċa ambientali, mela fuq dik musa. Mbagħad nibdew nindunaw kemm għandna affarijiet in komuni. Jekk inti ħadd tipprova tagħmel good governance structure u tibda litteralment ikollok il-ċittadin il-persuna fiċ-ċentru tal-politika tiegħek, 95% ta' drabi ħa taqbel. Għax il-loġika ħadd iddettalek id-deċiżjonijiet tiegħek qabel kien hemm ħafna deċiżjoni ta' foreign policy, pereżempju. Ftit hemm deċiżjonijiet ta' foreign policy? Illum?
Mxek, ġifri inti ħassejt li stajt il-rappreżent. Libja, jew il-Nord Korea, jew nkella aktar mal-Ingilterra, jew nkella mal-Italja. Ġifri, inti ħsibt li il-nis li se jivvutaw f'din l-elezzjoni tesserati l-Konsilliera kienu se jimxu għarajk għax kontu taqblu fuq ħwejjeġ fundamentali. U mbagħad kien hemm affarijiet oħrajn li forsi minn hemm u minn hawn kontu se ssibu kompromessi. Ma naħsibx li laqqas waslet sem. Jiena naħseb kien hemm qatt għall-bidla, kien hemm qatt biex ikun hemm wiġ ġdid li ngħidu ħannuża kelma. Ha, kontra tijaj sa ċertu punt. Insertajt li kont jien, imma n-nies riedet bidla riedet ċaħat ġdid minn barra, u dik kienet il-priorità. U naħseb li ħafna minn dawk li votaw, laqas biss daħlu f'dawn il-finezzi. Sempliċiment ridu bidla radikali. Kien hemm affarijiet. U ġiel kienu jisaqsuni il-ġurnalisti tipo fuq abort u eutanazja u dal-affarijiet. Ma taħseb li kienu sekondari? Għalftet nis ma kienux. Imma l-maġġoranza. Il-maġġoranza naħseb il-wave kienet, we want somebody new. Għasasik. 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 Min fil-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ma kienx jirrappreżenta? Il-dawk illi ma rridux xi ħaġa ġdid. Il-dawk illi rridu l-kontinuità, il-dawk illi rridu illi l-istruttura u l-mekkanizmi kif kienu jaħdmu qabel jibqgħu hemm. Having nothing to do with liberalism, centrism, or leftist, or rightist, or traditional. Ġifieri inti qed tipponta lej nies li kellhom is-seta' politika tal-partit f'idejhom u ma rridu l-ħadd li b'ebda mhux biex. And it's normal, tangibili. Eżatt, nimmaġna, speċa l-status quo, l-status quo dejjem u kollu. Min f'organizzazzjoni? Partit, klub, kumpanija, familja. Ikollu għal snin il-kmand, jew il-poter, jew il-seta, jew l-influenza. Ha, għallu ma mux għall-estrem, ma jkunx irid jitlefa. Mux dejjem, jenna minn li jemminu speċ ta' għaqli bizzejiet li jaf meta u għazmin, l-għokon jitkellmu fuq it-tfal, jaf meta, biex jena ħafna mill-biznismen li nitaqa' magħhom li nitlobhom pariri, ħafna minnhom jgħidu lek isma' plan your own exit. Yes. Plan your own exit, ara speċ ta' inti meta entri toħroġ, ħalli mhux imbagħad toħroġ mod vera disgrazzjat. Ma kanti kexempju fuq il-biznis ħalli tifhimni wkoll. Third generation. Kersi għedula, mela jkollok il-founder ta' kumpanija li kun krea mxej. Ikollu tfal li kabru il-biznis, mbagħad ikollok tfal ta' tfal li daw allura kuġini mhux jafu daqshekk mhux dejjem ovvjament forsi daqshekk close. Diffiċli jekk mhux rari biex imbagħad taqabdu l-barranin li jkunu pereżempju CEO, general manager, direttur. Diffiċli ħafna. U naraw għal imbagħad jibdew jisfaxxaw daw għax jibdew jiġġieldu għax dak irid il-tiegħu l-oħor irid il-tiegħu l-oħor. U din hija xi ħaġa mhux malta bistan, ġifier mad-dinja kollha illi mattil ġenerazzjoni kumpanija jew jirnexxiela jkollha l-kuraġġ li ddaħħal il-ġodda ddaħħal barani li jkunu kompetenti għax kompetenti. Jew inkella jkun hemm ħafna fighting illi wassal illi mbagħad il-kumpanija tibda tmur lura. U ġifier inti ħsejt li l-PN kien qiegħed f'dak il-punt fejn jiena rajt. Rajt l-aħħar speech tiegħek ta' qabel speċi ma ħarġu jivvutaw in-nies. Tal-2017. Eżatt. U inti ħriġ tipo gas mal-pjan ċabro, tipo daw ħadulna l-partit, irridu ħlura, biex ta' kien hemm ħafna rabja fiha l-affari. Min naħa tiegħi jew minn naħa minn naħti reprezenta. Ma nafx, fis-sens li inti kont qed tidher irrabjat ħafna. Issa jekk inti kontx rappreżentattiv biex kontx kważi simbolu ta' dik ir-rabja immanifestata fil-dejrija. Jien ma kontx irrabjat jien. Ma kontx irrabjat. Imma jiena. Meti kont qed tkellem sexa in the first person, irridu ħlura. Jiena kont qed nitkellem fl-intensità tal-mument ta' dawk ġifieri mela. Jien għamilt xarejn, għanaj xarejn, għal ma nodux nikkussinja fuq żmien, intensivi, betta ngħidlek intensivi, mis-sitta ta' filgħodu sas-satejn ta' filgħodu, literally around the clock, indur nitkellem nintaqa' literally every single day mingħajr nofstanar waqfin. U inti tibda tiġma ta'
dak li jgħidu dak in-nies. U allura il-progressjoni tkun li qed twassal qed tleħħen dak li qed jgħidu dak in-nies. Jekk qed tirrappreżenta n-nies. U dak kien l-eżerċizzju u s-sentiment li kelli ma kreajtu xi ma humx fil-għodu ngħid isma' what is the best way to try and be the most popular between these four contestants? Ma ċekin. Actually, it appears to me like a very good l-Inglese, ħabba fik. Ma, t-instema f-udneja bħala strategija li tajba ħafna biex terbaħ l-elezzjoni. Pero mbagħad tant kienem passjoni u kienem tixta inti rnexxielek iddawwar dak id-diżappunt li kienet iħossu it-tesserat u l-partitarji frabja li kienet volumuża biżejjed biex tqanqalhom biex joħorġu jivvutaw. Right? There was an anger, it was palpable. Yes. Issa, dik il-rabja hija tajba ħafna biex dak li kunt qanqlu u inti terbaħ il-vot, però mbagħad hija problematika biex taqgħet il-partit. That's a great contests tal-Presidenza Amerikana. Yes. Yes. Daw pratikament. Qabel ma jippreżentaw il-Repubblikani u Demokratiċi il-kandidat tal-Presidenza, ikunu għaddew minn dal-proċess ta' min ħajkun il-presidential candidate tagħhom. Taw qattaw il-xulxin. Ma jattaw il-xulxin x'min da qed jibdew joħorġu bl-iskandli kontra xulxin u għaddejjin attakki feroċa li ma bħala. Imma mbagħad jagħmlu għażla fil-partit, fil-conventions tagħhom. U dik l-għażla kulħadd rallies behind their presidential candidate. Ħalli jipprovaw jirbħu l-presidenza. Mela l-ewwel ikollok akkaniment fil-Partit Demokratiku u kull-Partit Repubblikan f'dan is-sens Malta kif kien hemm ukoll kienet ħafna qisar naħseb kienet intelligenti tal-Labour. U kienet ukoll drammatika, kulħadd kienet jaħseb l-ispeċi whitewash Chris Fern f'tlettim f'daqqa waħda elbu Robert Abela. But they read it behind the choice tal voters tagħhom. Imma ma taħsibx li l-PL tradizzjonalment, biex mela, biex nreġgħal ura spiex taw forsi naqdu kollox. Għax inti għandek jiena kif narhom il-PL huma tradizzjonalment ħafna iktar monolitiċi mill-PN. The answer is no. Meta sam il-partit tal-Labour. Granted. Il-kelmenta fu l-boffa, ta' mhux ma qablux. Ta' mux baqaw blin fighting, ta' faqaw il-partijt, asmuħ fit-nejn, un-bat raġamar uħadu l-ura, ħadu għan. Pero xorta ta' prevali. Un-bat min-tof għal-snin, un-bat ta' kalmenu m-subboniċ, ma' kienx kontest. Ta' poġiħ, għallu poġiħ bil-edem, għallu s-sint. Uħad ma' merja. Kem il-sena jilu għet najdu li seħet il-asma fil-partijt laburista? 50s. 50s. Ġviri għanet nitkelmu fuq 70 sena ta' storja. L-ħamsin minnhom kienu dominati minn persuna waħda. Eżatt. L-istorja. U xjajd li fuq partit li jirnexxielu jiġi dominat fuq l-istess figura għal-50 sena. Xjajd li fuq il-lider, kellhom lider li domina l-Partit Laburista. Fir-realtà, wara dak il-lider, għal-25 sena ma qabdux il-kaptu. Mhux hekk, għax aħna għadna l-Partit Nazzjonalista żewġ telfiet. Kbar immese, ma 10 snin. Il-Partit Nazzjonalista fir-realtà, sa mhux ngħidha b'xi passjoni li wara d-dominju ta' Don Mintoff. L-Imbaġġi Carmen u ġi Alfrezzant u kien tajjeb u għamel ftit żmien u ntaħħa u ħaġa ma 25 sena flok. Ma li kieku il-Partit Laburista ma kienx iktar monolitiku mill-Partit Nazzjonalista, speċa issa jien minix nazzjonalist naħseb taf. Imma jien ma nimmaġinax sitwazzjoni fejn il-nazjonalisti kollhom mexxej li joħroġ bissejħa li jiena ħanħares l-ambjent, koll iktar trasparenza, governanza safja u mbagħad ikollhom mhux l-antitesi ta' ma l-antitesi b'mod speċla dantesk. Ma nimmaġinax li n-nazzjonalisti ikunu speċa ħajażlu il-valur tal-għaqda fuq il-valuri kollha l-oħrajn u ma jikkawżawx terremot. Inti qed tgħid wieġ iktar. Li l-għaqda hija iktar prevalenti bħala valur fil-Partit Laburista. Isma' jista' jkun.
Min Credit Info tista takwista kull informazzjoni li teħtieġ dwar il-klientijak, ir-rati tal-kreditu, maniġjar ta' riskju, konnessjonijiet li għandhom ma' kumpaniji oħra fost oħrajn. B'hekk id-deċiżjonijiet ta' negozju tiegħek ikunu mirquma u korretti. Credit Info. Inspiring confidence. Però mill-esperjenza l-inqas tiegħi u mit-tarif tiegħi u jekk tara l-istorja, ma jirriżultatix illi anka fil-każ ta' issa illi għax kien hemm xi disgwit fuq prinċipji jew policy. Għidrin dalija ma tneħħiex għax kien hemm fil-Partit Nazzjonalista ma qabilx miegħi jew ma dak li nirrappreżenta jien fuq l-abbord. Fuq il-foreign policy. So it was literally personal or party politics. Literally. Għalek mux jtnaqbel mija? X'wassal biex inti urtajt ċertu faxxa tal-partit sa tali punt li. Ma nafx me ġib texture biżejjed, ma let me reinforce what I said. Fej qabel il-Partit Nazzjonalista kien imdorri li ma jkunux it-tesserati li jivvutaw u jażlu min ridu partikolarment minn barra l-partit, u allura hekk kienu mmasmati, kien hemm min maċċettax illi jiġi xi ħadd minn barra l-partit illi t-tesseratu mhux il- Għawak għat t-pol dal-elitizmu sfrenata ma jizu? Mwini xħet niprofanu zaġġettivi. Ma xinu għallura jek mux? Realta, realta, kena, me ma ċetta. Ma dik il-realta mux jisa motivata mill-elitizmu jek, jek u minnu. Tux għajnti għat t-iġbet korrelazzjoni, jena hosti għak għat t-iġbet korrelazzjoni u toħroġ kawzalità. Imma meta t-tajt elitizmu? Li jinti ma taċċettax il-vot tat-tesserati għax inti tħoss li t-tesserati huma b'xi mod inferjuri bħala fil-ġerarkija tal-pajjiż. Dik id-definizzjoni. Tal-partit. Dik id-definizzjoni tiegħek ta' elitizmu. Eżatt, li jinti. Mela naqbel. Okay. Dang. Le, all right. Però jista' jkun li għandek żball ukoll, eh? Jista' jkun li dak li qed jimmotivhom mhux dan l-elitizmu li speċi qed naqblu fuq id-definizzjoni tiegħek. Dak li għatlek qabel illi jekk jiena. Għal snin ek kont imdorri, nipreferi l-status quo, nipreferi nibqa' hekk, nipreferi kolli jien is-sej, jien il-ħakma, jien il-poter, jien riedni. U jekk speċa fl-ispeċis tiegħi kont tajt l-ispeċa kont ipponta lejda sul-ħtif tal-partit li isma' tal-partit mhux tagħkom, tagħna ta' kulħadd, għandek kemm minnhom tajt tat-tesserat tal-kunsilliera tan-nazzjonalisti. U kont qed ipponta l-ħtif tal-partit. Il-predeċessur tiegħek kemm kien responsabbli għal dan il-ħtif? Ma naħsibx li kien responsabbli. Anzi, darbtejn tlieta faħartu, u naġan faħru, illi kellu l-kuraġġ unprecedented illi kienu li biddel l-istatut biex il-mexxejta warajh jiġi voted in mit-tesserati. Bil-maqlub, anzi. Lew nies kellu l-irġulija illi rrikonoxxa għax inti għad l-ispeċi għemmin u mbagħad jgħid isma' sawu allura nitlaq mhux hekk u telaq fir-realtà. Jien l-ewwel wieħed kont ngħidlu jew nibgħatlu biex ma jtlaqx. Għax għatlu baqa' x'isir. Għattant il-messaġġi sal-lum. U għafini ta' il-proċess ta' demokrazija interna, naħseb fundamentalment taħt, mux naħseb ekku fatwalment taħt il-tmexxija tiegħu kien illi ittieħdet dik id-deċiżjoni, issa kien lesta li għall-partit. Kienet xi ħaġa li l-ewwel kellna nibnu għalija kien kmin iwis. Jista' jkun ukoll għax. Jiġri tagħtek li Simon kien viżjonarju sa ċertu punt f'dan il-każ jew progressiv. Jew koraġġuż, koraġġuż illi he went against 140 years of internal
elections to choose the party leader u ħatar nies illi bidlu l-istatut biex mbagħad b'kuraġġ imbidlet illi kunu t-tesserati illi jażlu l-leader tagħhom. Allura jekk mhux Simon responsabbli minnu responsabbli? Mhux persuna waħda. It's a number of years, a number of decades long. The maġraġġ overnight. The maġraġġ overnight. Hemm nies illi ilhom decades fil-Partit Nazzjonalista. Iba, jitt kellek ħafna nis li kienu jilom decades li kienu jissapportjaw li lek, Clyde Pooley, Mario Gallia. Le, mux jadnajd lek individu li kun individual, perlew, lesma kienx jillu decades. Għas jistajku. Min ma kienx jissaxu? Clyde, zar minn, ġiviri. Ma jenet najd lek, generational. Kellu l-birthday, mela, għunajdu l-happy birthday l-birthday l-għura. Generational, no. Jibet nitkellmu 50, 60 years, 80. Fint ġveri diki. U daw kienu jħossu li għandhom xi jed full. Usman qed mhux qed ngħidha jien ta' ġveri not. But as a x'ismu political atheist I'd like to understand biex ta' it-tieni l-ikbar partit Malti. Malfej political atheist. Le, iktar mill political atheist jiena bdin hemm xettiku ħafna. U biex ta' lażli tiegħi. Mumiex informati ħafna drabi fażqat minn alleanzi ma' iktar minn niddeduċi spiex ta' ħafna. Nirrispetta ħafna, imma mbagħad. Meta titlaq minn hemm il-libertà tal-ħsieb, l-awtonomija, l-individwaliżmu, eċetera, biex torganizza ruħha soċjetà fejn tita' li tagħmel issa, mhux li taħseb, mhux li tgħid, mhux li tikkritika, li tagħmel li twettaq, għandek bżonn. Xi tip ta' veikolu, struttura ta' partiti, jiġifieri u tajbli ekonomi kollox fis-soċjetà ta'. Jiġifieri meta kont iżgħar jien iktar kont irrib dak li qed tgħid inti u anke speċi n-nies il-poplu u jirbellaw kontra dittaturi u ħaġa u taqra l-istorja. Hekk kellek daw il-fantażiji. Inħobb l-istorja ħafna, jiġifieri kont naqra kemm niflaħ kotba fuq ir-Rivoluzzjoni Franċiża. Kem niflaħ ġurnata b'ġurnata il-ġranet tal-Ulju mixin lej il-March of the Women u l-March tal-Hobbs u sejrin lej Versailles u l-Bastilja. Bastilja, be. Ġifiri, l-poplu għat jillibera mill-ħakma ta' dawk illi kienu tal-istokromovik, dak il-ħsieb. Anka jem, għax għalfej. Għanajd l-għak għalfej. B'ximot jew ieħor in-natura, mhux il-bniedem biss, in-natura tikkrea piramida. The lion on top, u nibqgħu sejrin insomma. In-nemel l-mibas right. Insomma kollha taħt. Meta taqbad dak il-mudell u tagħmlu fil aħna ngħidula l-liġi tal-ġungla x'hemm indaqqiet mhux hekk, qabel kien ikun ikun kbir u b'saħħtu, kif ma terbaħlu, tkun fi żgħir daqs nitfa' u tnejn tidu tmorru biex taħdu l-istess biċċa ħobż da. Ejja da ħajmekek. U dik il-brutro force illum titranslatja in networking, in power, in nepotism, in sort of influence. Imma jinġustizzja magħna kbira. Illi għax bniedem mhux daqshekk b'saħħtu isofri, għax bniedem m'għandux biżejjed kuntatti. Ma jipparteċipax, it doesn't partake like others, għax mhux connected ma jwassalx. Għax mhux qiegħed f'dik l-għaqda, għax mhux intelligenti biżejjed, għax mhux b'saħħtu biżejjed, għax ma jiġrix biżejjed, għax ma. Hemm inġustizzja kbira fis-soċjetà, mhux pajjiżna ta' fid-dinja. Fejn jekk tibda tara u taqra, jiġifieri aħna nibdew ngħidu għax u hekk hu nqisu l-gejġis tal-GDP u kemm sejr intajjeb u x-surplus u x-deficit, eċetera. Kemm il-darba smajt diskussjoni. Fuq kemm hawn tfal fid-dinja li tmutu bil-ġuħ. Illum, Elon Musk, X-Space ħammorru nippassiġġaw fuq Mars taf kif jienu intom da' piknik. Nel-frattemp fl-istess ħin da' litteralment għall-ewwel darba nitkellmu fuq triljunari, mhux miljunari jew biljunari, triljunari. Hemm multi millions, hundreds of millions ta' tfal. Li jgħet mutu bil-ġoħ.
Kemm il-darba nitkellmu dwar? Le, ebla dubju ma tinqas. Kważi qatt. It-tibdil tal-klima. Malta, Malta. Tisma' ftit, jiġri fis-sens li doesn't change our decisions in everyday life. We discuss it, we talk about it a little bit, taf kif kważi hekk. Mod borghis kważi. Għax hekk. Mbagħad nagħmlu naqra charity for the poor people. It-tibdil tal-klima, taf li inti f'Malta, kont għadni kap tal-oppożizzjoni, iddikjarajna emerġenza tal-klima. Edinaw, mhux irruħ. Jekk iddoq l-alarma u l-fire alarm. Emerġenza. X'nagħmlu? Noqogħdu mparla u ngħidu għandna lil mamba tinżidu l-kafe mbagħad naħsbu u sa nagħmlu nċemm. Jew nitilqu niġru l-barra kemm alla tagħna saħħa għax emerġenza, għax daqgħet l-alarm. X'għamilna? Fl-aħħar tliet snin? Wara lill-Parlament Malti mhux inti jew jien, iddikjarajna emerġenza tal-klima. X'għamilna? Che cazzo ne so io? Che paina. Niklu l-istess, nixorbu l-istess, ma tanajt l-istess fil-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 
elettriku dawl. Il-targets l-negoċajna flok 20% kjota 2020 ta' 10% għas il-ħanijom fi 2020 kħedna. 10% ta' xiex, what are you talking about here? Fi 2020, Malta negoċjat biex minn flok bħal pajjiżi l-oħrajn ikollna 20% tal-konsum tal-enerġija ġej mir-renewable, il-negoċjajna biex ikollna 10. Biss, għar, sewa mux għajjar 10. Għas il-10 ma wasanna, wasanna 7 point xaħġa. Ċemma ma' it's not getting any better. Ġvenna kif rajt il-ċifri u l-figuri dwar. U di tendenza li t-prevali ma' d-dinja kolla, ma' les biex ta'. Le, mux ma' d-dinja kolla ta'. Skandinavia qabżu 50%. Skandinavia ma' ma'. Civilizzati ma' namalix. Naqlek taru. Dejmek najdin. Dejmek najdin. ċandom iktar minna? Eżat, menx, taħseb li għandhom iktar minna? Taħseb li hija xaġa ġenetika? Taħseb li hija xaġa kulturali? Taħseb li hija naqra mit-tnejn? Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa tawek jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/JohnMallija u tina daqatit f'sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bajseb bħal dabro. Tidħol ġewwa patreon.com/JohnMallija u tina daqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. Dili għadek kif attenti l-Skandinavja għal żmien twil iktar sofrew mill-estremijiet tal-klima. Sa musta nat-soċċaħħilek mal-climate change biss. U mill-Vikingi insomma qabel eċetra ġabet din il-community spirit feroċi għax jekk mhux hekk they perish literally. Eżatt, eżatt. They perish ġifieri jispiċċaw imutu joqtluhom ma jaslux. Hemm minn soċjoloġi isemuha, ma hemm l-edukazzjoni, hemm dritu. L-edukazzjoni tkun imbagħad infurmata. Imbagħad jiena ħaniġi biex nitkellem bħala politiku f'pajjiżi. Aħna ddikjerajna emerġenza tal-klima. Mela kull deċiżjoni, kull tittieħ f'dik il-perspettiva. Mela, u filgħodu ħanamluh it-tunnel bejn Malta u Għawdex. Kieku normalment ħanamlu l-konsiderazzjonijiet kollha ta' flus tal-miljun ta' kemm għandna nies m'għandniex nies u dan u r-raba vapur u l-kargo u da u l-fast ferri eċċe. Għandna emerġenza tal-klima. Le, ma nagħmluhx. Għax għandna emerġenza tal-klima. Naġixxu nikkompartaw irwieħna? Ovvjament minn qiegħed fis-settur u fil-mistier għandu l-informazzjoni, għandu l-expertise fuq il-ponat ta' subajħ. Għadhom għadha kif tkellmet il-Ministru Mirjam Dalli dwar kemm hawn karozzi li mhumiex bil-conventional energy, insomma bil-fossil fuels, eċetera. Irridu nagħmlu iktar minn qed nagħmlu. Irridu kun hemm take-up ikbar. Irridu naċċertaw il-liber regolamentazzjoni b'talim b'infurzar innaqsu l-impatt fuq l-ambjent. Il-bini, ċertament ma rridux nibqgħu nimportaw 10,000 persuna fis-sena. Ċertament irridu nbiddlu l-modell ekonomiku. Ċertament irridu naraw illi nagħmlu. Issa kif ħanamlu, Drin, fis-sens li għandek mela. Bat żewġ kategoriji speċjali huma speċjali problematiċi. One huwa l-karozzi.
imma fl-aħħar mill-aħħar speċi ta' dejjem isu meta niġu f'dilemma ta' x'sena għażlu jekkux li naqdu l-lobby tal-karozzi jew li nħarsu fil-ġit komuni. Tista' taqdihom it-tnejn. Għax il-lobby tal-karozzi jibdew jimportaw il-karozzi li ma jnizzus. Imma fl-aħħar mill-aħħar. Fl-aħħar mill-aħħar, orajt, jgħajna jgħidu ma jnizzus. Sawa, ġviri, inti ħatot id-dur bil-batterija. Il-batterija ma fejt tiplagjaħa. Mela. Mux għana mal-power station, power station xtaħra. Mela. Emmin jargumenta illi electric vehicles are not the future, not the solution. Kważi. Sallum, imma, sallum. Il-benchmark jew it-tir tal-Ewropa li naħseb għandhom ftit iktar speċjalisti xjentisti milli kapaċi jienu inti naslu għalihom qed juru dik id-direzzjoni illi t-tnaqqis u l-mixja tal-enerġija alternattiva għandha tmur l-hemmhekk. Però qabel il-karozzi inti għandek ħwejjeġ ferm iktar utli spiex taf din it-taqtija, għandek ir-roti, għandek l-scooters, e-scooters, alla timxi. Kemm trid hemm soluzzjonijiet? Ċertament il-gvern mhuwiex qed jimplementhom, jagħmilhom, ifassalhom jew iwettaqhom daqs li kieku hawn emerġenza tal-klima. Għalfejn mhux jagħmel hawn, x'inhu jimpedih? Għax politikament mhix priorità. Għalfejn? Tistażel ilu mhux lili. Naħseb illi meta l-gvern jara il-votant tipiku ta' x'inhu l-iktar importanti. U x'li ma jkunx hawn single use plastic, jew inkella l-voucher ikun ta' 20 euro flok ta' 10. Terbaħ tal-voucher ta' 20 mhux ta' 10. Dik ir-realtà. Priorità qed imnejka ma. Bil-kbir. Imma dal-waqt qed nibdew nindunaw illi fejn qabel konna ngħidu pereżempju related ta' fuq il-karozzi qed jiżdiedu kemm 65 amant a day għand in-numru ma jiġi żbalja. Xi ċifra bħal dawn li tajt kuljum. 65 a day minn għalija. Sawa, taf x'qed ngħidu 65 a day. Eċipen ta' 55 a day. Ġejna f'sitwazzjoni fejn, ġifieri, f'din naqra ta' gżira, iż-żieda sa mhux tal-mela. Għandna, jekk minister żball again, it-tieni l-iktar arja mniċċa fl-Ewropa. Second worst. Ma kontx familjari. Mela fil-COVID, ħabib tiegħi. Kuljum fil-COVID. Relatata da mal-pulmonary diseases, eċetera. Id-dinamiċità tal-volum ta' Adrian Delia. Il-COVID. Kuljum! Skużani, għandinajt. Kiena l-ek il-passjoni, il-passjoni ta' Adrian Delia. Fil-COVID. Ma titgrok, Adrian, kif għedin. Muxa lissa. Imma bal-gotta. Għabbagotta, għat. L-ħarġima tal-parlament, bċajt, kellim mur bil-fiflo, bħax tal-għat li saqja dasek. Odħaf, ju. Frisk. Mela, fil-Covid kellna għana, kull-jum, il-television, kemmem li t-tihdu, kemm marru l-isptar, insomma, u kemm mietu. Taf kemm mutu fil-sena with diseases related to. Jider li xie għaxa fil-ġimma xaġek? Jek minister zbal 460 xaġek fil-sena. Eżat, kważi għaxa fil-ġimma jieġi. Iktar mill-Covid. Mela fil-Covid iddikjarajna emerġenza ta' saħħa. Kulħadd pratikament maqful ġodaru bil-vaċċin ta' bil-fors jagħmilekx tajjeb jew ħażin u bil-maskri minn kollox. Minn kollox. U t-tieni l-iktar arja mniċċa fl-Arapa. Għana ma għamlu xej. Eġi ma dama għallura. Mux fil-. Mux għet nirraġunaw. Memx pjan? U la fil-nofs, fil-qosor? U la qas b'immedjat. U għallura naħseb il-politika serja trit illi mux nuqgħodu ngħidu aħna blu, aħna ħammar, aħna xelluk, aħna lemin, aħna ċentru. Aħna jwa rridu nistgħu naqblu fuq is-saħħa, fuq l-edukazzjoni, fuq affarijiet bażiċi, fuq il-klima, fuq l-arja, fuq in-nifs. Jena sa fuq is-saħħa nagħmlu pjuttost biċċa xogħol tajba meta niġu għall-kura, mhux inti qed tajt spiex ta' li aħna ma nħarsux li ma nimirdux biex dik għandna dik il-problema. Fuq is-saħħa ġiet effettwa dak is-saħħa. Eħlema fis-sens qed ngħidlek curative care aħna pjuttost morru sew. U għandna professjonisti naħseb li huma verament kapaċissimi. Però naħseb world class u bħala care xejn preemptive, ma sibx li hija preventive il-kelma, imma preventive. Preventive.
I had to go for the more complicated word. Mela, bħala kura preventiva biex ta' preemptive, meta jkun preemptive strike. Anticipa l-ladu. Fil-fatt aħna l-iktar nies obesi fid-dinja, diabete, blood, doċi, mbagħad speċjalment mur l-isptar. Mur l-isptar, men, taf li għandek l-iktar nazzjon oħxon wazzin għandna fl-Ewropa kollha. Tmur biex iġib salad mill-kafetterija, uħlif pastizzi u qassatat m'għandhomx, men. Għandek kulħadd qed imur ta' hawnhekk ħabba dalikel. Biex tal-inqas is-sussidja dak li kell ħalli kejlu jinnaf men. Tiġi ġa grillijata xi ħaġa. Overview. Malta has one of the highest rates of adult and childhood obesity worldwide. That was me. Over a quarter of the Maltese adult population, over 15, is obese. Jesus. Over 15, tate. Ma wek, siak maħnix rappresentativi. Ma t-nota l-nis li segu dal-podcast mu miex rappresentativi ta' din il-maġġoranza. Krem de la krem, John. Ma n-zerox. Le, għandek, fuq naħseb l-ewwel darba li qbilna minnha l-problem. Mela, the prevalence of obesity increased from 23% in 2002 to 25% in 2015, moving further away from Malta's target, bil-kontra Malta, target kienet 18% u għedin 25%. So yeah, when it comes to preventive care, għadna l-ura. Emur l-ura li il-biografija xaw għaw eżodu. Alright, ħaddimna l-speaker barra. Success, wasal mark mela. Isma, ma nizluħx ħarira ħalli forsi jibda, anka jixħed ħarstu lejna. Et hosti tħara. ħarira. Għara, għamlu kif tit, kif tixtiq qalbek. Sama jellek Mikil, ħabba l-host ħarri fil-mikrofonu. Għalfej. It's fine, it's part of the fun. Mela. Emur l-ura għal-biografija tijak ta' speċa fil-Partit Nazzjonalista ta' politiku, speċa dan l-avvent fil-politika. Din bizmin, speċa fl-aħħar minn-aħħar inti rbaħt, sewa, sirt il-kap tal-Partit Nazzjonalista, u issa għandek irridni fidejk, sewa. Għanibda minna għanzi għareja. L-avversarju tijak issa madux Chris-Said. L-avversarju tijak issa sar Joseph Muscat. L-istrategija tijak biex tieleb il-Joseph Muscat f-moħħok x'kienet? Mela l-ewwel nies. Dak li kont qed naħseb jiena mat-tim tijaj u bħala partit kien bbażat fuq 4 snin u nofs. Li ma ġarax. Mela, whatever plan there was initially, it went literally out of the window. It-tieni ħaġa li ftit nies dak iż-żmien għalqas kienu semmu llum kważi qed issir iktar pronounced hija li bħal f'kollox inti biex tniri proġett biex tasal x'imkien biex twettaq strateġija trid il-finanzi. U l-finanzi tal-Partit Nazzjonalista, and this did not come as a surprise. Ma kenux flaqwa għada. Anzi, u għallura irrid ikun hemm struttura li tibda tittakilja dik. Ħsibt ukoll jien illi u kont ngħidha, kont ngħidha pubblikament. Illi qabel jiena m'ammur biex nirbaħ lill-avversarju, irrid l-ewwel we get our house in order. Mela l-istrateġija kienet għall-inqas dak iż-żmien, illi l-ewwel nieħdu żmien biex nirristrutturaw internament. Niġġeddu, insiru ktar zazax, waħda mill-affarijiet li konna minna li wessajna l-firxa ta' zazax fil-partit. Inżidu l-parteċipazzjoni, konna minna skema biex indaħlu mhux it-tessera tiegħek fejn tessera ħmerija, 5 euros inġieri. Ma ikollok a sense of belonging ktar wiesa, naħdmu fuq il-parti finanzjarja u rnexxielna kelli pjanta. 4 snin u nofs illi halfway through tiġa we were exceeding il-deadlines u l-targets tagħna. That was the first part. Mbagħad kien hemm il-parti illi ma kinitx tiddependi mill-Partit Nazzjonalista ta' dak li baqa' jiġri fil-pajjiż. Illi inti allura titterebatti u nsemmi affarijiet li forsi ninsewu. Illi jiena kont minnu fih bdejt
kampanja battalja fuq ir-rapport tal-Igrand dak iż-żmien, biex nataw ir-rapport sejħ tal-Igrand, għamilt kawża kostituzzjonali kontra l-Avukat Ġenerali biex jiġi dikjarat illi da kiser id-drittijiet fundamentali tal-kap tal-Oppożizzjoni. U rbaħta fil-qorti tal-appell kostituzzjonali. Nsew. Illi waqt li kien għaddej da kollu kienet inqalat il-kwestjoni tal-vitalizmu smu san idħol fid-dettalji issa ħallin bat dwar bħala fatt. It took thinking, it took time. Sentejn kull moment jien ġifieri big portion, big chunk of what I was doing there. Il-weda elettorali interna tiegħi illi m'għandix każini. U allura the creation of income għall-partit mingħajr ma tbiħ lassi. X'kien il-pjan hemmhekk? Kif kontu ħatamluha? Mela dak kien hemm bejn wieħed u ieħor, ovvjament jiena dettall inselli għalih minnha u nsellimlu għaddej minn perjodu anke ta' saħħa partikolari, Robert Arrigo li fenomenali l-kontribut, l-lealtà, il-kapaċità. X'għamlu fenomenali Robert Arrigo? He delivers. U għandu qalb kbira illi rispettivament mid-distret, minn fejniet, mill-kulur politiku. He just helps people. Generosità extraordinary in my mind. Inti mena, ġinti f-muħiċ ħaġ, inti matlix qabel għax inti kellek il-kampanja tijak fejnek, kekku għekum batalura dif. Robert Arrigo kien wieħed mill-iktar tlieta li ħadmu biex ma nitlaxin. Kien prinċipali fil-kampanja elettorali interna tal-kap fil-kamp ta' Kressajt. Ieħor dak iż-żmien, nsellimlu minnha wkoll, kien Frank Bżajla, kien campaign manager. Mhux tal-li ħadmu jgħid tal-li kienu l-iktar akkaniti u għenu ħafna flimkien ma' oħrajn ma' fost l-iktar illi ħadmu għax issa ma tellax dak il-kandidat, tella l-kandidat li ieħor all hands on deck. Diffiċli impossibbli għal min irid. Għal min irid jaħdem għal partit. Mu diffiċli, and I made it very easy for them. U inti kellek numru ta' każini. Bkirjiet illi ta' żmien meta ġew il-Kavalieri Malta. Min daw li każin prime site jew location. Konna ndaħlu ftit inqas mill-garax taħt l-art semmi basement ma jnastu. Bewedu jħor. U bdejna dawk. U Robert Arrigo ħadem ħafna wkoll fuq il-għajnuniet li kienu qed jagħtu permezz ta' ċedol għan-nies li literalment they are investing as stakeholders with the party. Attivitajiet ma joqsux. Kif taħdem dik tal-stakeholders with the party? Xiġifieri? Għax inti jekk ikollok anke interess finanzjarju, literalment. Kontra return, you become more of a stakeholder. Iġir, huma isom istma, qed ngħidu? Mhumiex isma fis-sens konvenzjonali illi ituk poter ta' vot, għax l-isma mbagħad għandhom poter ta' vot, da m'għandux poter ta' vot because you do not acquire a shareholding in, but stakeholder, not shareholder. Imma ituk rata ta' max. Huma jtuk rata ta' max li tkunu ftemtu dwar qabel, mhux skont kemm imur tajjeb id-negozju. It's contractual, it's very simple. Long jiġifieri. Imma inti you feel more part u dan insomma. Il-medja jekk kienet qed titlef fuq minn miljun fis-sena, l-ammonti preċiżi issa aktar ma jdiż minn iktar ninsa, fuq medda terba' snin l-idea kienet li tiġi break even. U konna wasanna fit-tielet parti ta' proġett li konna naqqasna l-impatt għal xi 400,000 jew ftit inqas. Ġri konna tnollu l-kirijiet, innaqsu l-ispejjeż minnha tal-medja, innaqsu l-ispejjeż minnha tal-partit, il-partit kien ġi qed jagħmel lieħ. Ġri kien hemm efforts. Kif il-partit kienet jagħmel lieħ fi żmienek u llum il-ġurnata diġà għandu dejn. Illum, le. Kienet jagħmel lieħ imma alright, okay, fil-tefetek. Id-djun kien hemmhekk imma laqas kienet iddaħħal. Ma kienx qed jiżdied allura. Ma kienx qed jiżdied, alright. Differenza bejn deficit dejn. Just very simple li fejn kun ħadd. Jekk inti kellek 100,000 in debt
year over year. Maġiex 101, 102, 103. Imma xi inti qed tagħmel li f'dik is-sena jiġi 99. Kien hemm contraction of the debt. Okay. Issa, minn barra dak, bil-parti politika, il-parti politika fejn kien iż-żmien tal-diskussjonijiet fuq il-konsiderazzjonijiet li kienet tagħmel il-Venice Convention. All-ewwel darba l-għażla tal-prim imħallef. All-ewwel darba, anke bi pressjoni kbira, partikolarment semmejt dik il-kawża ma' pressjoni kontinwa, l-Avukat Ġenerali dak iż-żmien li jirreżenja. Il-qasma mbagħad bil-leġislazzjoni bejn l-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Gvern, illi mhux żewġ tikbibel. Da kolla ġraw f'dawn is-sentejn. Da twettieq. Pereżempju li qasam l-Avukat Ġenerali mill-Prosekutur Ġenerali jew l-Prosekutur tal-Gvern. Kienet waħda mill-affarijiet li ħdimna għatih u ġilidna mbottajna biex iżilu. Imma flimkien ma' oħrajn fil-proposti tal-Venice Convention, l-għażla tal-President, l-għażla tal-Kummissarju tal-Pulizija. Semmejtilek diġà l-għażla tal-Prim Mħallef. It-tisħiħ tal-istruzzjoni. Ma kemm taħseb li realistikament, kemm taħseb fis-sens li jiena nifhem li pereżempju tajt l-isma ġan jiena tħalt il-qorti u ġiliet fil-qorti tal-Apper Kostituzzjonali u rnexxi li nerbaħ black on white da kellu 24 sija biex jtieni dal-ostra rapport. Din nifhimha. Li ma nifhimx tipo x'tip ta' pressjoni jista' jagħmel partit fl-oppożizzjoni li tant hemm disparità bejn dak il-partit fl-oppożizzjoni. U l-partit fil-gvern, biex il-gvern iwettaq daw il-policies li jettajt int. Ma taħsibx li spiex ta' l-source primarju tal-pressjoni kien ġej mill-Venice Convention infissa, mill-soċjetà ċivili. I am not taking full credit. You're part of the pressure. Il-partit nazjonalista għamel is-sem tiegħu. Okay. Il-soċjetà ċivili għamlet is-sem tagħha. Imma. Per eżempju mal-Venice Commission, għax aħna konna għalihom stakeholders prinċipali, kellna diskussjonijiet litteralment kontinwi. Litteralment meetings, kien hemm żmien ovvjament mhux fiżiċi minħabba l-COVID, ma meetings fejn qed nikkontribwixxu billi ngħidu x'inhu huma l-esperjenzi x'irid isir, x'inhu huma l-proposti u kontent ngħid li jekk aħna preparajna dokument u nixtieq ukoll nirringrazzja l-Dr. Tonio Borċ li kien hemm ħafna f'dawn id-diskussjonijiet, letteralment ġifieri preparazzjoni li ma bħala biex dawk li kienu l-qafas ta' dak li proponejna ġie adottat issa mbagħad ovvjament. Kontu tkun konsulenti lill-Venice Commission biex tgħidulhom isma' il-pajjiż qiegħed hekk bħalissa. Mhux konsulenti huma jsaqsu lil kulħadd. Jitkellmu mal-medja, jitkellmu mal-NGOs, jitkellmu mal- Rati, jitkellmu ma' kulħadd. They take a very, very deep and wide snapshot of the current situation in the country. Formali daw ta' kienu fuq il-medja insomma affarijiet. Ma tajna l-parti tagħna hemmhekk ukoll. Yes. Di tal-emerġenza ta' klima semmejtek hija qalbi ħafna. Kredit assolut il-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ. Imma l-Partit Nazzjonalista kien ukoll qed jimbotta ja. Jiġifieri tajna. Ġifieri kif għad l-ewwel mhux tieħu l-kredit għażu l-istil tiegħi li tipprova tieħu l-kredit, imma tajna kontribut bħala Partit Nazzjonalista. Bigri. Insomma, bħala politiċi jintu għandkom bżon tieħdu l-kredit le. Għax jien bżon fis-sens jien kif għalfejn ħa nivvuta għalek jien ma nafx li inti. Imma ħana, jiena sa forsi. Forsi għax m'iliex biżejjed fil-politika. Xi minn daqqiet minn iwejjed iżejjed imbagħad jibda ma jitwemminx. Le mhux qed ngħid wediet, qed ngħid li tajt isma' jiena taf x'għamilt. Yes, yes, imma min jibda mbagħad jiftaħar brixu meta mbagħad bniedem jirrealizza li jekk inti tajt isma' mela jiena kattart tkabbir ekonomi tajjeb. U qablek ma sibx xejn. Jiġifieri meta dħalt inti kien hemm diżastru finanzjarju, jekk inti kabbart is-settur tax-shipping mhux għax kien hemm. Jekk inti il-pajjiż baqgħdej fuq is-servizzi tal-gaming mhux għax xi ħadd tagħmlu, jekk inti qegħdin immexxu l-idea biex inwessaw ir-reġistru tal-avjazzjoni, mhux għax kien hemm xi ħadd illi bdieħ. Naqblu. Fehmt jiena u mill-esperjenza tiegħi llum
ġader mill-li najt isma, xina mill-deka, xina mill-deka, xina mill-deka, xina mill-dek. Nipreferi mbagħad immur nitkellem daw xagħat jgħidlek, għax inta misma. Tajjeb, grazzi, ibqa' tkellem fuq di, ibqa' afas. Hekk irridu, ġifieri, there is recognition ta' from people, ġifieri. Jien ma tantx għandi x'ingerger, issa minn dak li huwa r-rikonoxximent mingħand in-nies normali ta' triq. Għalfejn sirt patrun? Sirt patruna għax il-kurzi ta' elbitni. Kien hemm sens kbir ta' komunità tal-patruni u ridt li nkun parti minnha. Illum il-ġurnata kollox fast mill-fast food, fast fashion, ngħixu 15 seconds at a time fuq TikTok, b'afda waħda hemm podcast li inti tista' tara repeatedly. Imma hija satej, hija tliet sigħat, hemm id-debt. Qed jistaqsi mistoqsijiet li kulħadd trid jiġu mistoqsija. Allura why not? Però naħseb l-iktar raġuni importanti li ġelitni nafas dik il-buttuna biex nissottoskrivi. Bħalma jinfasizza ħafna ġon u naqbel miegħu kompletament. Għandna nuqqas kbir taħseb kritiku. Tittib ta' taħdidiet li ġon ikollu ma' diversi nies huma ta' valur enormi għas-soċjetà Maltija u għalina. Il-fatt li meta ssir diskussjoni, ssir fil-fond u mhux b'mod superficjali. U naħseb li dak jagħtilok ukoll ħafna għall-ħsieb liberu. Jeduka lin-nies li għalkemm persuna ma taqbilx magħha xorta tista' tiddiskuti. Diskussjoni profonda hemm midlok ta' jekk xi tipprovi ħarb il-mistaqsija. Hemm terġa' ddur, terġa' saqsih sakemm tieħu risposta. U naħseb il-ġon l-istil uniku tiegħu. Qed immiss ma' ċertu nervi li ħadd ma kien qatt miss qabel. Aw bżonn li ħafna iktar nies jibdew jisimgħu u jappoġġjaw il-podcast. Finalment. I mean, tit il-flus man biex tagħmel anything. Għal xi ħaġa li qed nieħu ħafna sigħat ta' knowledge minnu, ħafna sigħat ta' entertainment kultant ukoll. Jien personalment rajta worth it, frankament mbagħad you have to put your money where your mouth is. U jekk jiena qed nieħu pjaċir u qed ningawdu qed nitgħallem, jekk irid tiżjed, mela dan mhux qed ngħidu eluf, qed ngħidu ftitu. Għalfej taħseb li allura naf x'tieb ta' nies huma. Biex għalfej taħseb li hemm daqshekk dik il għandek daqshekk di l-affinità għan-nies li huma hekk ma nafx kif taqba' tisejħilhom għandhom 10 naqra iktar Raffaella. Bil-maqluba x'lewwel semmejt kelma. Inti forsi ma nafx min jifhem għal hija dispreġattiva x'inti qed li allura l-elitiżmu insomma. L-elitiżmu għana dispreġattivu. Għaxaw minn tantu elit li irida tal-elit. Le, zom sekonda, l-elit toġobni, mela, li kun hemm elit toġobni, jekk jiena ħankun qiegħed minn dut fuq mejda qalbiet tisplodi minn sidri għandi bżonn kirurġija, jiena rrid il-kirurgu elit. Ma rridx wieħed u hija ntuħ ċans il-dissa. L-elit. L-elitiżmu idea ni meta speċjalanti wrid jien naf xi 10 miljuni minn qatt missierek u issa tħossok li inti aħjar minn kulħadd. Mela aħna mela bil-magħlub. Għandi affinità kbira ma' dawk li m'għandhom sense of entitlement. Jiena ġej minn familja normali bħala tieħor, jiġifieri not born with a silver spoon, jiġifieri mhux ma ngħatajtx xi entitlement li għax il-papa jew in-nannu jew il-familja u hawnhekk at all. Ġobbiet kellek, ejdin id-darija. Ġobbiet, ejdin id-darija, naqqax. L-esperienza tija kek, inti. L-ewelijiet. Ta' 14 sena. Good morning, sir. Good morning, madam. Would you like to have a look inside? Buġibba, souvenir shop, nistedden. Stek timeshare, stek timeshare, yes. Oh, dakken l-ewelijiet. Dakken l-esperienza, mish sabiħa ġeja. Ma tallimt il-valur tal-flus. Għalfej ma kienx sabiħa? Għajta kon naħdem jien, mit-tnejn sas-sibt. U l-ħadd nofstanari għax ibejgħu l-gazzetti, mhux hekk ukoll, daw is-souvenir shops. Għax rid nixxi dal-papoċċ. X'papoċċ kien, ngħidilna. U dal-papoċċ, insomma, kien dak iż-żmien, ma tantx kien hemm xi għażla kbira. Ta' papoċċ, insomma, tipo ta' sneakers, sewwa musa noqgħod ngħid id-ditti u dawn. Però kien per eżempju ħa jiswa 20 lira u rrid tinsamu xi erba' ġimgħat jew ħamsa biex ġemmajt tal-papoċċ.
U allora niftakar isu l-bira, shorts tal-lumbrow, aħdar, zaqqi barra, mil-post li kanna buġibba sal-Bogno Regis. Min ar-kalzetti, ubda l-papoċ li kon xtajt. Għal-jider, min kullum kien dal-papoċ. Nsamma għanna fuq il-biċem, kena għanna zazax. Għarmajna xugamani, nsamma ħiġna nomu. Papoċ għati, xieħ dej li xor jiexel kontet narraħme. Sakem nasa l-ura, nsamma dal-papoċ jisparixi. Għaduli. U għammek tal-lim, tilli taħdem, tistinka, daqzbal, toro, min filodu sa filaxija, taqwista dak l-trit. And you lose it in a minute. That was a very important lesson in my life. That was 14, etc. The lesson is what? The lesson is li laffariet huma evanescenti, jew li għandek tipproteġi tal-laffariet tiegħek, jew li ma tgħix torbod qalbek ma' laffariet. Minix konsumerist ikun, ma norbodx qalbi ma' laffariet materjali. Ma xiex torbod qalbek? Man-nisu. Man-nis, mal-emozjoni, mal-passjoni, man-nis. F'kull fatti speċi, whether it's family, whether it's kids, ġenituri, ħbib, mhux ħbib ta' konvenjenza, ma ħbib ta' veru, fix-xogħol, fil-klientela, in-nis. Ġifieri, ħanaqbiżlek ftit minn fuq tax-xogħol. Meta konna l-università konna grupp żgħir ta' nies li konna insifru insomma minn daw il-backpackers l-amsawana on a shoestring. U fil-bidu bdejna nduru kemm stajna insomma il-bliet urħu l-Ewropej, u mbagħad insomma tara l-pjazza, l-katedral, insomma l-municipju, eċetera, ma mbagħad tibda tara ftit iktar hawn, bdejna mmorru, konna mmorru ftit iktar off the beaten track. L-Afrika, Central America, insomma da. Niftakar darba minnhom. Kedna dan it-trip partikolari, konna l-ewwel morna l-Amerika, mbagħad inżilna l-Messiku, mbagħad Guatemala, Belize, Costa Rica, Honduras, ja? Meteri li ġieli konna nofqu 21 cents kuljum. Konni klutare, bil-backpackek. U imborru dan ir-raħalek kien jismu Chichi Castenango. U ma mxi ġifieri materializmu ma jeżistix. In-neċessitajiet litteralment bażiċi tal-ħajja li jaħdmu daw is-sena kollha. Kien hemm tliet irħula ħdejn xulxin. Chichi Castenango, Solala u Todos Santos. Li mbagħad meta niġu għal-periodu tal-Easter da, festa partikolari, jaħdmu kolla liha, mhux l-Easter, Todos Santos għaddisin kolla, jaħdmu għal-din l-ġurnata, tipo Malta, il-festa tal-raħal. U tara, dis-sempliċità, daw il-tribal, b'xi mod jew ieħor daw tal-Maya culture, sewwa kollha. Fil-fatt dik kienet ġiet mill-National Geographic la Ruta Maya. Fejn kien hemm insegwejna l-passaġġ storiku kollu ta' matul is-snin tal-Mayas. Imma bid-bissima. U tmiss it-tessut tan-nies u t-esperjenza mhux il-ġebel u l-katedral u l-bini jew is-sceneri li huwa sabiħ u l-ġeografija u t-terrejn u imma il-kultura. U niftakar da kien hemm Awstraljan u daw kienu kollha bil-bittuti tagħhom kollha l-kuluri differenti insomma u da and they it's weaving, a process of weaving sewa. U kien hemm da u aħna konna nagħmel fil-kors tal-liġi. U kien hemm dal-Awstraljan insomma qiegħed hemm u għad luka kemmil qed jipprova jitgħallem kif jagħmel dal-weaving stil antik għalli li siċċura win. U dak il-ħin xtaqt li nintefem, xdejk nibqem, ħalli nitgħallem nagħmel flok, u xin il-lest il-flok, u mbagħad ġieli għamilna xarejn u anke tlieta ta' ġieli ndu waqt l-università. Mbagħad fis-sajf għax għad li xogħlijiet issa mbagħad ngħidlek, kont naħdem ġifieri tliet jobs kuljum, ħalli mbagħad iġġemma, ħalli mbagħad nibda nsifer. Imma u l-istess esperjenzi villaġġi fl-Etjopja, pereżempju mbagħad għamilna trip ieħor l-Afrika, Kenja, Uganda, Etjopja. Faqar trement, 96% no electricity Ethiopia,
tribal, ġifiri, kienem da tribu ta' Tigris. Jemmek morna nsegwu il-trail tal-Ark of the Covenant, fejn kienem, Aksum u Gondar, insomma. Oh, da. U da dejjem ses grupp nies? Tlieta erba teħnik. U da kienem grupp ta' sorijiet Maltin, Addis Ababa, mbagħad iktar l-isfel ħarari. U kellhom skola statut insomma bit-tfal li ma jistgħux jaffordjaw xi 800 ġew waħda u xi 1000 ġara. U niftakar dis-soru hekk mibnija sabiħa. U di iqasmu bajda għal daw il-mijiet ta' tfal kollha ġejjin biex jieħdu dil-bajda fil-ħodu. U ġejda t-tifel hekk mhux il-madre kienet insomma. U ta' ġejda t-tifel u jienet tistenni ħadd. U ta' bdu hekk minn xarup. ċaralu miskin da sostant, għax ġak tiġaħa waħda. U jekk jħottini waħda, xaħat ma jħodix. U morna mbagħad nivvjaġġaw litteralment ġol Simien Mountains, ġol montanji trekking, insomma xi erba' tim sħaħ trekking, villaġġi fejn. Ġifieri daw biex xaraw bniedem abjad dak iż-żmien sewwa. Min dat tip li jekk ħadd iħu ritratt bil-flesh jaħsbu li ħadd jgħu steal them of their soul, sort of, rob them of their soul. Li rrid ngħidlek hu t-tessut tal-umanità li minkejja l-far, minkejja m'għandhom xejn, ma dik id-bissima u għandek hekk ritratti. It radiates, mhux id-bissima li għadna ċajta, għadna drink, għaddejna buzz. Pure happiness, which doesn't depend on money, on wealth. What does it depend on, does it? X'kien is-source ta' dik il-kontentizza? Familja, umanità, togetherness, hemm ħafna filosofija insomma, u minn hemm ħaġa, minn hemm oħra, ma naħseb anke esperjenza personali, jiġifieri fil-ħajja biex tieħu gost biex tkun kontent, mhux il-flus jagħmlu kontent, mhux ngħidlek ma tiġ biżejjed flus biex tgħix ta'. Imma l-konsumerizmu tal-lum, il-wis, next, xtraj dik, trid l-oħra, trid l-oħra, trid l-oħra, biddi l-karozza, qabel kien ixxu karozza, omrok il-garanzija u friġġ u kukker minn kollox, omrok. U mbagħad naqsu 50 sena, 30 sena, 15 sentejn. Illum il-ġurnata tfal mill-ewwel bu ħareġ the next one, nagħmlu xi spiċċa, jew mar the next one. Iġifiri dik. Dik speċa. Hemm ixu pereżempju biex nitħatta fuq pereżempju l-mobile the next one. Il-problema u fl-istess ħin samnalla hija li t-teknoloġija tant qed tavvanza b'mod rapidu li issa speċi ta' il-ħaqna biex hemm dal-exponential growth fit-teknoloġija li tippermetti li jkollok inti dejjem speċi tiġdi jekk inti tikkuntrasta pereżempju anke l-mobile tiegħi li huwa biċċa żebel ġifieri. Imma il-kamera tiegħi mal-kamera ta' mhux se ngħid Kylie. Imma ta' Johan speċi ta' id-differenza hija stratosferika speċi ta' ġifieri ġenwinament kun hemm titjib li qed insaqsik huwa. Ma ngħidlek fuq tal-kamera biss malajr. Fuq tal-mobile biss. What is the gradient of happiness that we get because we have a better mobile, a better picture, more pixels when we spend 6 hours it-tfal tagħna sejrin hekk b'subajhom naħseb 20 sena oħra jiġu hekk swaba ta' kollha. Milli nilabu l-ballun, nilabu flimkien, nilabu Cowboys and Indians. Ċipa, we're lost in these bloody gadgets. Jena forsi għandu jinteressani minn kelli evidentament ma fucking interessani jiex bieċa ġankandi. Għax ovvjament dan huwa l-messier tiegħi speċi fil-medja, suppost jien jinteressani li meta ntella ritratt ma jkunx qisu aħbeġ ħadu, insomma, qed tifhimni. Imma fis-sens it-tifel tiegħi pereżempju. Is-soċjetà tiegħu issa llum il-ġurnata saret għalkemm mhux interament, nkun unfair jekk ngħid interament, biex online qed jonħol u dawn is-soċjetajiet ġodda, pereżempju t-tifel tiegħi jilab ħafna Minecraft. Minecraft. U ma x'jiġri fiha li. Sorry? X'jiġri fiha. X'jiġri f'Minecraft xejn. Fis-sens Minecraft is the ultimate postmodernist game. Il-postmodernisti bħalma spiex ta' forsi taf, biex għaddeċidew li all goals are man-made, allura inti tista' tagħmel il-goal li tixtieq. Allora Minecraft inti tidħol fid-dinja
u tażel l-imtiri inti ħatamel l-għaniet tijak. U da u daħlu ma' it-tivell tijaj peress li għandu naqra bej background iħob ħafna l-istoria, iħob ħafna l-politika. Daw ħolqu din id-dinja ta' Minecraft li hija fil-fatt dinja, daħlu fija u bdew jikkolonizzaw partijiet differenti ta' dinja. Issa f'din id-dinja wassu fil-fażi fej qed jiffurmaw l-United Nations. U t-tifel tijaj kienet jikkontesta biex isir is-Secretary General tal-United Nations. Iġi, u għet jihu ħafna affarijiet interessanti, iġviri għaxin bad bada għedi smaċ, jina naħseb mux senitla mill-li kifet nara l-voti, xandi naħmel issa. Speċa għetlu sma, minn taħseb li sejjer baħ u għal-iktar qrib l-ideja li tijak. Għetlu mur kelmu l-dak, u għamil naqra dil miaw li speċa kitla Secretary General, inti kollok, taf kif dal-horse trading politiku. Em benefici. U li em benefici. Imma. This virtual world that we are creating was bil metaverse, you know? Which I know fuck all about is really... Mux ettaliena il-soċieta mir-realtajiet tikkrea alter egos, literally that's what it is, avatars, alter egos, illi soon into the future, li maħa tkun il-realta? You live out of that persona. How mean, John, taħallas? Flus, substantial. To buy property in the metaverse. Yeah, smart, yeah. Mela, sajib daw dihli n-Maltin fija, taf kif inġennu għom, kull mem nibnu għom fil-metaverse. Għas iservi. Plottiet kollox plotta li jina. Imma, għatir iddu naraw l-effett soċjoloġiku fuq it-tfal, ta' t-tfal ta' għana essa, għax naħseb it-tfal ta' għana kienu. Half and half. Ġifieri, ħana niftakru meta konna żgħar, mhux sajf biss, imma insomma, kollu nippruvaw niġru barra bir-rota daw u niġġidu sa nkunu dar fid-disa jew fl-għaxx jew fil-ħdax u nippruvaw nżidu ħin. Ħarġu, it-tfal. We're with friends. Alla kollha fuq is-sofan. Sejrilek. Sa jew again, no, ma nafx għax jew l-età tiegħi. Ma nafx għax ġifieri. Imma żgur it-tfal tagħhom darġa. Ħajkunu iktar. Ma ġifieri l-aħħar darba. Issa ġajna bil visti lejn ħwienet fejn nibgħu pushchers u affarijiet hekk kollha. Naħseb għas-sena biex il-baby ma jibkix għaddej ma nafx sena ma nafx kemm. Surreali, jo. Surreali. So, ma nafx, ġveri, menix. U surreali l-effett li għandu, ġveri, aħna rna xilna bħala spieċi noħol u biexa l-aktar oġġett perfett biex jimmansa l-umanita. Inti la darba it-tfal tiegħi talbli, ġveri, it-tfal kollha huma talbli. La darba tiegħhom teblit f'idejhom. Tkun xi tkun li jekk hu rrabjati u rtati imdejqin tiegħhom teblit u jiqaf. Mesmerizing. Mind control shit. Mela. Konet najdu fuq inti darba kont kap tal-PN, bro. Le, għabbe konet najdu ġarara, għallik bil-PN. Full ġobbiet tijaw. Full ġobbiet. U għet minnum kien kap tal-PN, ma admittedly. Taf li laqqas nistan niddiskrivih bħala ġob. Il-kap tal-PN? Għax teknikament ġob is the return or the giving of time and employ against remuneration. U allora lama kien hemm ebda remuneration. Ma konx itħallas int? Mill-PN le. Minn fejn kont itħallas inti? Mill-istatu. Mill-istatu. Bħala kap tal-oppożizzjoni. Mela allura dak ma kienx ġob tal-PN, kap tal-PN. Kap tal-oppożizzjoni kien ġob. Illa ra vera avukata. Jekk b'xi mod intendi li naċċetta li hija kariga kostituzzjonali. Illi ġor magħha effettivament remunerazzjoni. Allora dal-ġobu jiġi. Għax inti kont qed tagħti l-ħin tiegħek bħala riżorsa. U mbagħad dħalt ta' 16-il sena naħdem il-bank il-Midmed. Kien ikun hemm insomma xi eżami komuni ħaġa oħra eċetera u kont mort tajjeb allura kelli ċans li nażel jekk hux il-Bank of Valletta insomma l-Midmed jew il-Central Bank dak iż-żmien u l-Midmed. U bqajt sakemm kelli l-ewwel mit l-università 6 snin bis summer phase biex niftehmu mbagħad sentejn wara
Xkont għamil il-midnet? Meta kont fil-fazi tal-università, dort il-branches kolla. Literalment, as a student worker. U bad meta l-ħat kont legal office, ġifieri avukat mal-bank. Imma mbagħad biex nissussidja dawn il-trips. Meza ta' insomma ta' l-università kien hemm 60 Maltin u 80 kienet 6800, etc. Mela kont ukoll fis-sajf fis-seba' nofs nkun il-bank, mbagħad sassija, mbagħad mmur nikol xi ħaġa, u mbagħad immur fuq il-beach ladira, umbrerel u deck chairs. Konta b'nejt? Għana ritrat ta' Adrian Delia. Għat il-naw jihad? Verżjoni Spartacus. Niprofa nsib. Ma ġifiri għaxar deck chairs u erba umbrella. Fijom, eh? Sakem, fil-sittan dikun konna naħu. Shower u emmek stess fuq il-beach, waiter. Saċi l-10 l-10 nofs l-astor der kienet, ġifiri. Wieħed wara lieħor, insomma s-sajf sieħ. Fix-xitwa, kont nipprova nagħmel daw il-biċċiet ta' għajnuniet kważi ta' semaj pariri legali, għax kont għadni student, ma tistax allura sewwa. Imma fejn kont brikirkar għandur il-bars insomma. Ena l-aw l-vukot. Ara li naqdi. Ara li naqda. Għamil li naqdi. U samma, u minni tik xaħġek, u minni xaħġek, bittejn uftit. Ġifiri kont niprofa nejn, n-ndur l-għawnu l-em. Imma mbagħad, wara sentejn mal-bank, bdejt il-prattika tiegħi. U bajt fil-prattika legali. Sakemm ħriġt tal-politika. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. So, mela, tlaqna l-ura 2017, 2018, 2019, mela, biex għandek il-ridni tal-oppozizjoni u tal-tien l-ikbar partit fil-pajis fidejk. Għandek din il-speċa dan l-an, jo dawn it-tiri l-strategija li se tġeddet fit-tul, speċa għanti nassum li jinti kont qed tagħmel strategija fuq medda ta' 4 snin, għat t-ġditt taħsib, t-ġditt tal-finanzi, pero fin-nofs inti kellek l-elezzjoni tal-MEPs, le 2019 li kienet li għal-Partit Nazzjonalista uriet, speċa li kienem krizi ikbar l-umenu fil-popolarità tal-Partit Nazzjonalista meta kontrastata ma' l-elezzjoni ta' 2017. Sisa, x'kienet jikkontribwixxi biex kien hemm eżodu ta' voti flok żieda jew status quo? Ma jirriżultalix li kien hemm eżodu dak iż-żmien, jiġifieri proportionately ma morniex il-quddiem. Għax fl-elezzjoni ta' qabel tal-MPs, għax inti tqabbel l-MPs ma l-MPs, l-elezzjoni ġenerali ma l-elezzjoni ġenerali, da m'skużanti ta' just numbers. Blezat kien illi minħabba l-mod kif kien hemm il-wirt illi kien intrabaħt il-ħeġġu. Din id-darba kien hemm ħafna jew biżejjed illi ma votawx bil-wirt in mind u allura votaw one u two dażek. U dak wassal għat-telf insomma tal-ħeġġu. Imma kien hemm ħafna infighting fil-Partit Nazzjonalista. Dik naħseb kienet kawża prinċipali illi. Dal-infighting kien hemm punt fej waqaf fis-sens u la darba inti erbaħt, kien hemm punt fej ħassejt li le qegħdin f'sitwazzjoni fej ħanaqdu dan il-partit. Ara ħin minnhom jiena fir-realtà mhux tal-għemltek, talli għalkemm l-istatut ma kienx jitlob illi nkelli naġa b'xi mod nagħmel elezzjoni interna. Għax l-istatut kien jitkellem ċari li da l-elezzjoni kienet sa l-elezzjoni l-ġejja. Kont għamilt elezzjoni oħrajn. Għarri konferma. Imma ma uġibniex. Kienem. Kienem da sens li. Meta għamilt dik u kienem ħafna il-ridu għadi. U bdew jgħidu isma. Mela, narġaw marru għant l-elettorat tagħna. U issa mbagħad jekk jarġaw, għax l-ewwel darba ma kienx biżejjed.
jgħidu li jridu l-delija. Allora mbagħad ħin, mbagħad all hands on deck. U hemmhekk jien emment u għalhekk mort għal dell-elezzjoni insomma interna tal-konferma. Għaxat, bum il-taħ, jek daw wara sentejn, mux wara erba' nos, ma jridunix. Ok, ma jridunix. Dik il-proċess ta' demokrazija. Tlifta fil-riċerka li għamilt. Ġifri, mela. Jien mux elezzjoni waħda kell-interna. Inta għamilt. Tlieta. Incoming, fit nofs u outgoing. Tlieta. Ittin waħda sentejn. Ostja. Mela. Għal-konferma kien. Fit 2019 inti kellek elezzjoni oħra interna wara l-elezzjoni tal-MEPs biex. Yes. U min kontesta kontrik? Ħadd. Għal-elezzjoni. Kien speċi ta' vot ta' konfidenza. Fiduċa. Ok. Isma, għadha l-whisky s-sena għamlu. Naħdu baqqa. Jo, għet ibeżza kwestjoni, so. Għet ta' prendi. Għanajdlek. Għandu l-kwalitajiet kollha. Terapeutiċi l-Skozja kapaċi jipprovdi tilna. Nasib dal l-Irlanda kienu. Data l-Irlanda. Għadu għamil minn għandu, mu. Għadx nara li semmin. Ma' Bakzewski. Minn fej? Jismu Baks. Minn Bagdadina, sabġibt. Pollak. Tarġa? Polish whisky. Le, il-bicċa xoll li meta tibda tewden li xin ħati xrop jew tieku għal xankar admit, insomma, utuna u semina, eccetera, letteralment il-joint taw ta' bejn s-sabata ta' science. Dajnem-nem. Letteralment, ġveri, kiku tara l-tratt, daqs li kiku għandek spikes minn ġewwa, jettim għuttaw. Letteralment, skika minn ġewwa. Ħani xrop għadi, għadi għal t-xrop miħaj. Vera, vera. Painful. Ewa ħani huwet ekkis. Allerġulija. La kollak. So, ok, mela għamilt l-elezzjoni tal-konferma. Għalfej ħassiet li kellek bżon tagħmilha, speċi kien hemm pressjoni biex nagħla il-dawk kollha li jridu jisbi. Ejja naqtawa, guys, ejja naqtawa! Ma għana ed-dinaw, fl-istess partit, for Christ's sake, biex niprofaw namlu ġid il-partit, biex niprofaw nimxuqud, biex mbagħad niprofaw nkunu oppożizzjoni alternativa. Imma illu il-gvern illi kien mostru fis-saħħa, finanzjarja, voti, organizzattiva, kollox, għana paw liġildu bejnietna. Għandek raġuni. L-infighting waqaf illu mill-ġurnata? Mela. Weirdly. Naħseb l-Iva. Sadly, however, not substituted by cohesion. Cohesion and creative and mhux qed ngħid li m'hemmx ta'. M'hemm ukoll unfortunately hemm sens ta' apatija. U dik dejjani tkidni. Sens ta' apatija jew sens ta'. Mela kieku issa. Brutally honest, so. Mela. Mela kiku kellek ettara television fiz minnej dindeli jaw tixielu fuq dal-istazzjon. Jisek ettara xie film tal-gwerra u kważi da. Kol-jom. Illum il-ġurnata jisek ettara speċi scenery jek. Paċi kbira. It's not happening. Ma jċaqlaq xie speċa. Fint? Ma nafx l-imġri kienx. Penġejtu l partattu. L-aggressjoni ma l-apatija. Ma neutering kważi. Issa, the sad thing is, illi allora fil-Labor dawra fejt meġrux. Għadda li ġru. Għammur l-ura dak li attenti fil-bidu kol ta'. Inġifiri, f'elezzjoni tal-kap, tal-Partit Laburista, ma. Ma jkun xem, weġat, ma jħroġ dem, ma jkun xem, ġliet, intern, xej, ħat. Meta l-spoils are so much larger. Which is why you might be very much compelled to fall in line, eh? Yes. Għax la darba jgħu, l-inċanti fej. Għax biex aħna nġildu dal-ġliet kollu biex jissir kap ta' partijt illi għadu kif għala damdi, ma t-nejn, jivoj. Il-Marija Santa ġiġiġ, entuzjazmu. Mbagħad fejn inti għandek dal-partit kbir settani s-sinjur illi qassam il- Allora suppost iktar, kombattuta mhux hekk, jew inkella kif għadek kif issuġġerejt. Xarab money.
Shut up money, I love it. Ma xek? Shut up money. Inti ma ettekx il-shadow li rit. Allora, ma sa jkollok rivoluzjoni kif ikollu l-kap tal-partit nazzjonalista 120 f'konsulenza ġiġ. Xek? Bro, demir ma ġib, meta nisma l-autorit. Eh, eżatt, speċa l-inċentif meta inti tkun mal-incumbent party u li ju fall in line u għax. Il-sistema Westminster, għax aħna għandna sistema parlamentari ġejja mill-Ingilterra, ma hija sistema tistejja Westminster. Right. Treat di, treat. Illi l-gvern ikollu backbench. Mel-intandek il-ministri, s-satana, u l-backbench. Li għamlu xiex daw. Illi għax mumiex ministri, they keep government ministers in check too. Anka fil-parlamentary question time, huma jsaqsu. Ministru, hej, kellek tagħmel tuk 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 tuk, għamilta, għamilta. X'ġara. Illi il-governu Muscat riet illi daw tom kollha, kollha. Ħlas remunerazzjoni, kumpensi ħallu li trid. Ħalli pratikament da, they cannot keep government in check any longer because they have now become a part of the executive function against payment. Għat ma kien iġrata qabelli. U meta titkellem, meta tajt kolla tkun letterali, u għet no, figurativ. Kolla, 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 every single one of them. Mela dak li mhux ministru għandu konsulenza, u dak li mhux ministru qiegħed chairman hemm, dak li mhux kolla, kolla against payment. L-ikbar kabinett tal-istorja Maltija. U sa l-ikbar parlament ukoll? Hmm. Bux, ok. Fuq Muscat, teħe, l-ewwel speċ ta' msejnieh ftit dak it-topic, speċi saqsejtek x'kienet se tkun it-tattika tiegħek, speċi tkellimni fuq l-istrateġija. Imma x'inhi l-istima tiegħek tal-figura li hija Joseph Muscat? Mela. Ma tistax. Ma tagħtix krittu l-abilta tiegħu. Sosha mejun minn oħrajn u detail. Għal-moment, għavina ta' moment. Illi minn partit telli fal-25 sena. He rewrote the story of Labour u għamlu partit illi jikseb l-iktar rebħiet gbar storiċi tal-Partit Laburista. Tal-Partit kollha. Għal-jom etnajt, għadġveri, there is merit to that, bximot. Tantu kbir dak il-merit, il-daqs tantu huwa ineċċepibbli, ma nistax nifhem imbagħad. Kif b'dak is-suċċess warajk, b'dik is-saħħa, b'dik l-abbiltà, ta' fl-abbiss tal-iktar persuna korrotta fid-dinja. Mind-boggling. Taħseb li iż-żewġ realtajiet dwar Muscat setgħu jkunu esklusivi wieħed mill-oħra jew kienu dipendenti. Biex hemm simbiosi bejn il-fatt li huwa kiseb daw ir-rebħiet kollha. Naħseb. Għalfej. Deals with the devil. Maybe. Mela. Fejn l-evidenza? Let's break it down. Fejn l-evidenza? Lajta ewlenija tal-Partit Laburista pre-2013. Prezzijiet dawl ilma whatever. Electrogas. Yeah. Deals miftamin qabel, iwe ewle. Iva zgur, fissens l-evidenza kolla l-emmek. Mux ejtrin delijiet, jajta mux ejtni. L-Electrogas, anka, il-veri jinidir li Jorgen Fenek, anka kienet jiprofa jagħmel dawla affarijiet, anka fiż-żmien Gonzi kienet jiprofa jippersuad il-Gonzi jagħmel dawla affarijiet kontrajt xi jitri. Ismani, da, dejjem ħajkollok. Il-private entrepreneurs li qed jipprova jippersuadi. Taf kemm jiflaħ. Imma dan il-gvern, mela, mhux dan il-gvern, il-Partit Laburista ftiem minn qabel biex is-settur tal-enerġija isir ftejmiet dwaru fuq fih il-renda lukru li bieħu mbagħad iffinanzja
b'ximot dak l-effort elettorali u għaltri. Qed nistennik biex issaqsini, però ħan semmilek biss għafini tal-kuntesta di tal-vitals. Vitals, tal-vitals. Ej, kem. Tlaqna pesu karta, u iktep numru, u bdażid lu zeros. Sawa? Ara taf x'tikteb. Għana naħnajdlek xiex, ekteb li, 6 biljuni, kemm il-zero għandu? 6 biljuni, all right? Over 30 years, ħanħalsu 6 biljuni għamela division by kemm unis, division by kemm players tal-futbol, division by kemm għamazzjani, division by kemm kacċaturi, ħallin raw il-kull wieħed u minnhom kemm intu snieter, wheelchairs, kemm nagħmlu skejjer, bear condition ġodda, torroq, tunnels li trid. 6 biljuni. Yeah. Every 30 years minimum. All right. Kontra li nieħdu xi ħaġa. E damem, imma xi jiblaħ. Ħajtek xi ħaġa biex ma tagħmel xejn. Ma taw kellhom tuna xi ħaġa. Ok, mela, iddiskrivilna, mela, tlaqna biċċa vitals. Mela, isma, qabel naqbdu speċa il-miasma komplessa li għal-vitals, nixtieq nfakkar li bħalissa l-Garmin qed jagħmlu huma parti minn din il-kampanja vera tal-ġen għal-Ottubru li jisma One Step at a Time fejn ħajinġabru l-flus għal Breast Cancer Research għaw Malta ħajmor want action for Breast Cancer Foundation bażikament. Fil-qasir, speċa xe t-mur ħanitfaw URL biex t-downloadja app jisma V-Move, V-I-Move, il-ħolqa ħassibwa fil-description għaw taħt, insomma, u l-app mbagħad t-tiġi nessa ma l-smartwatch taħkom, preferibilment ovja Garmin, u mbagħad meta intom tkunu qed tirreġistraw speċa kemm ħraqtu kaloriji fl-isport tagħkom se jkun xi badminton jew ġiri jew weights, whatever, dawk se jmorru ġopot. U skont kemm taħarqu kaloriji, qed naffiġa ftit imma bilet vera hemmhekk qegħdin. Skont kemm jħarqu kaloriji kollettivament bħala poplu Malti, il-Garmin se jagħti ammont ta' flus biex jiġi appoġġjat il-Breast Cancer Research ġewwa pajjiżna. Għaldaqstant ħan istedinkom titlu fil-ħol għal-jaw taħt biex ikollkom speċna naqra iktar dettall. Speċna, guys, let's all get behind boobies, essentially. Il-festival ta' ktieb din is-sena se jittella' ġewwa l-MFCC bejn 23 u 27 ta' Novembru. B'aktar minn 50 eżibitur u kull xorta ta' kollaborazzjoni biex dan il-festival joffri xi ħaġa l-familja kollha, aħna se nkunu hemm qed nagħmlu podcast live u nitħattu ma' letteralment kulħadd. Ġifieri qed tkun mistieden tiegħi fuq il-podcast arani hemm fit-23. Saħħit. So, mela. Hurray for boobies. Għaw minn kienet parti minn kampanja elettorali wkoll. Say that again? 4,000 minn għalija, kien l-ammont. Tal-King. Tal-King? Għax sarenx ta' li kull mara jkollha aċċess għal-din għal. Bot wara żieda anke kull raġel. Kull raġel ukoll? Kollu pakkett kbir. Estensjoni. 4 plus 1 fil-qalzit. Mela. Il-vitals. Għax da' 4 plus 1 fil-patata. Mela. Għajni bdew il-bidu, zid. Kapulavur iħor ta' Konrad Mizzi and Friends. Kiku kien kapulavur. Ħana jċa ħagġa li tinstamma kera. Kiku kien kapulavur tal-korruzzjoni. Fija ma fiex. Ġifieri kapolavur, state of the art. Hospitals, il-limbat. Kien hemm minn kien minnhom. Ħażin, hu. Ħażin ħafna. Imma aqqas nibdew ma' dik. Much, much, much worse. Mela. Let's go.
Dik kienet l-ewwel parti ta' taħdita tiegħi ma' Sur Delia. Infakarkom li fil-jiem li ġejjin se toħroġ it-tieni parti fejn itħadu dwar l-sfiduċa li qed juri l-elettorat fil-partiti ewlenin. Parti importanti ħafna hija dik tal-vitals hemm il-mistoqsijiet tal-patruni. Insomma, huwa episodju fih innifsu imħawar u mlaħħam ferm. Dakolla xalum, patreon.com/johnmallia. Xkunu parti minn dil-familja. Narakum. Mela, tlaqna?